ta' ħriġ li jien gay, u msejri fil-bidu saba vera diffiċli. Saret aħjar ir-relazzjoni tiegħek mal-pressure? Dik it-bissima għax tistressjax fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ħajmut. Temna li konna fl-imkien u ġibbarna l-kuraġġ lura biex inkomplu. Minn barra, speċjalment id-dinja tagħna kollox jidher glamour, imma l-hardships hemm din u you need to stick to your guns. Għax ħafna drabi n-nies ikunu qed ifixklu. L-istorja ta' Charles and Ron as told by one Ron from Mars Halkeriet, Borch. Bil-telefon najdu kemm mal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nifmux dwarx għadrednu Nistaqsu kifu x'fatta u fejn Il-parti staġġar Il-parti staġġar Mela, tlaqna? Mela, il-podcast tal-lum huwa ma' Ron, jekk tista' turin waħda ismu Julian Van Maarschalker Borch, li huwa parti mid-duo sartorjali Charles and Ron. Ron feċ fi xtutna 30 sen ilu meta ltaqqa ma' effettivament l-imħabba ta' ħajtu. Charles u flimkien marru fuq din l-avventura li waslithom anka biex l-ħwejjeġ li huma kreaw intlibsu minn nies bħal Lauryn Hill, bħal Ashanti, bħal Paula Abdul u ħafna nies ta' relevanza kulturali pjuttost imdaqsa mad-dinja kollha u allura nistudjaw naqra din l-avventura kif minn studio ċkejken ġewwa Birkirkara waslu biex jeżibixxu l-ħwejjeġ tagħhom ġewwa New York, ġewwa Milan u ħwejjeġ oħra ta' din ix-xorta. Qabel ma nibdew, nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li etuna daqqatit ġimgħa wara ġimgħa biex dan il-podcast inkomplu ħejjuh fosthom il-Vinja Capricci, nfakkarkom f'dan il-whisky delizzjuż li jipprovdu għalina tal-Lost Distillery li huwa il-Jericho bħalma spjegajt ħafna drabi qabel il-Lost Distillery hija sensiela ta' whiskies, hija linja ta' whiskies fejn min jipproduċihom dar l-Iskozja u skopra riċetti varji ta' whiskies li xi darba kienu in produzzjoni imma l xi raġuni oħra waqfu intażlu l-aqwa fosthom u minn hemmhekk nedew din il-linja tal-Lost Distillery. Il-preferit tiegħi huwa l-Jericho, però nissuġġerilkom anka d-divertiment tagħkom li tippruvaw taslu għal li huwa l-preferit tagħkom. Kienet miġġali li tatni u ħafna ferħ. Mela, nirringrazzja wkoll il-Maple, kif ukoll il-Browns, l-Apex Media tal-SEO, grazzi l-Kutriko, nirringrazzja l-Garmin, l-Cabs, l-Angelo Aquilina, nirringrazzja l-Derek Meets kif ukoll il-Quick Fix. Dak kollox minn għatijaj, qabel ma jitilqu nfakkar patreon.com/John Mallia, jek tixtiequ tkunu parti qed nissadda qed nixjieħ. Mela, patreon.com/John Mallia, jekk tixtiequ tkunu parti minn din il-komunità ta' Bros Tillel Champions Leġendi, iċ-ċett ta' Champions u Leġendi hija fost l-aktar ċets attivi fl-istratosfera, fl-univers. Da kollox minna għatijaj, għart laqna jien u Ron. Mela, merħba, Ron. Mela, ħanamel attentat għal-kunjomok. Prova. Ħankisru. Maarschalker Weerd. Very good. Van Maarschalker Weerd. Maarschalker Weerd. Borch. Mela, evidentament inti tiprovjeni minn territorji li mhumiex dawn Maltin u dwar dan ħanaqbdu insomma, però anka biex dan mhuwiex is-suġġett tiegħi, però peress li inti artist, nixtieq naqbad naqra mill-proċess ta' kif toħloq l-affarijiet. Speċa bil-kidba ngħaddi minn xi tip ta' proċessi, u xtaqt nara jekk hemm xi sfumaturi li humiex simili tiegħi jew jekk hemm xi affarijiet li forsi xi insights nista' nieħu jien, taf kif. Mela, tista' tispjegali jekk il-proċess li tuża biex toħloq bih? Il-proċess dejjem
Tana jibda b'xi brainstorming ħafna drabi ġust nitkellmu, nkunu ximkien. Ovvjament, jienu Charles naħdmu flimkien u jizni jek drajt. Dejjem hemm dik il-collaboration u minn dejjem kienet hemm, so dejjem l-idejat jisum dejjem bdew jien ngħid xi ħaġa u jkompli jitkellem fuqha, jgħid li dak l-idea tajba ta' tħallihiex. Jien għandi ħabta jiġuni ħafna idejat ma nħallihom. Sewa. U Charles mbagħad iktar he focuses on the development. So aħna meta nkun qed nitkellmu fuq xi idea ta' collection jew xi ħaġa tibda parlata. Mbagħad nibda nfittex xi stampi, xi informazzjoni, l-ewwel sketches, xi scribbles li emmulaw. U minn hemmhekk jiżvolvi il-concept tal-collection. Xi kultant ikollna żewġ idejat jew tlieta, anke tlieta, mbagħad nażlu mela għall-collection li ġejja dik tkun laqgħa u l-idea l-oħra nħalluha forsi għal darbohra. Forsi qatt ma ssir, ma kien hemm momenti fejn morna lura l-idejat li kienu diġà speċ ta' fuq il-mejda. U organizzati intom jew? Nipprovaw nkunu Bl-idea tagħkom ġifieri meta nagħtu każ għal xi raġuni qed inħoss li jista' jkun il-bieb miftuħ isu Għara xaħjat. Għetħos isu nismaw naqraħa mux ħazim mill-kamra. Ma xek forsi tistax baxxi li ftit il-master. Fis-sens, li rrit nistaqsi huwa meta tkunu għamiltu per eżempju dan il-proċess u eleġejt kelkom tliet idejat imma eleġejtu li taħazlu idea waħda. Iż-żewġ idejat l-oħra fatwalment jinħaznu x'imkien jew tajdu qiegħed imbagħad xi darba nagħmluha u tosforma r-riħ. Skont, ġogotant jisparexxew u wara ħafna ngħid, dik kienet idea tajbi u nara xi sketch u ngħid kif qatt m'għamilni għaddi u wara snin tara. Ma kien hemm drabi oħra fej morna lura għalihom u svolġiet fil-kollezzjoni jew. Jiġri ma nkomx sistema jekk qed nifhem sew. No, mhux set system ta'. Għax jien dejjem nara l-idejat u kif tisvolvi l-affarijiet irid ikun jisu xi ħaġa organiku. Għax anke fashion għandu feel ta' dak iż-żmien. Ħafna drabi ma tistax jisek, okay, we plan ahead, imma mbagħad much further. Għax l-affarijiet jinbidlu, il-mood tiegħek tinbidel. Però hemm xi affarijiet li huma fundamentali. Concept, ideja ta' xħat tkun l-inspirazzjoni ta' dik il-collection, color scheme, imma wkoll dik once li tkun qed taħdem fuq xi kultant tinbidel, imma dawk. U ideja ta' liema stil ħatmur like ħan introduċi xi shoulder pads kbar il-collection jew jkun hemm xi changes daw l-affarijiet. Imma in general like naħseb aħna issa sibna l-istil tagħna xi nħobbu aħna wkoll bħala stil u nuru bħala collection so. Tigu dan naqra fil-sekwenza. Mela, mhux iddeċidejtu, insomma, wasal l-istaġun li miss, qed nassumi li l-affarijiet inħadem l-istaġuni. Iva, mill-insani. Aħna pala collections nagħmlu tnejn fis-sena pala major collections li tgħid. U kif kunu mqasmin daw? Spring Summer u Autumn Winter. Sewa. So aħna Spring Summer 2024 diġà lesta, orejnija Milan f'September u aħna qed naħdmu fuq Autumn Winter 24-25. So dik qiegħda in the making. Tispjegali għalfejn taħsbu daqshekk il-bot? Il-fashion system jisa jek taħdem għax inti tur il-collection, mbagħad dik il-collection tmur in production, mbagħad wara tkun fil-ħwienet. Issa aħna ħafna drabi meta qed nitkellmu collections għall-ħwienet tagħna tista' tkun nhar iktar flexible, ma in general il-big fashion system għalhekk isiru daqshekk minn qabel għax inti meta tara l-Fashion Week. Mbagħad isiru l-orders, mbagħad isiru l-production, mbagħad inti Spring Summer like shows happen in around September, but then in February you'll find the clothes in the fil-ħwienet. So irrid ikun hemm dik it-time span li hemm il-production. Biex il-ħu jiġu
manifatturati. U meta tajt nuri l-collection, ma għandi għadha kif għadet li jisma għadin f'Mort Milan biex nuri l-collection. Xi tkun qed ħatiħu minn dak l-eżerċizzju meta mortu rejt il-collection għalfejn tmuru trija collection? Isa l-introduction ta' dak new season to the world, basically. Li tgħid isma' these are our ideas. This is what you can expect from us anka biex li ħatara fil-ħwienet. U koll jisa saret xi ħaġa ta' fil-fashion world li inti turi x'taf tagħmel u jgħidu you're only as good as your last collection. Nasa fid-dinja tal-arti kollha. Eżatt, n-nisa ħarsu dejjem lejn il-ġdid. So again, tista' tgħid hija neċessarja bħala tittamilha? Le. Era sistema li. Però jekk ma tagħmilix il-konsegwenza naħseb bħala perception in-nisa jgħidu daw m'għamlux kollezzjoni, ġad isir minnhom jew again inti naħseb f'kull tip ta' xogħol tiddejjem turi isma' aħna now stronger than before. Turi dak. Arnold Schwarzenegger kien jgħid work your ass off and then advertise xi ħaġek. Imma speċa dik ju li speċa mhux biżgħet li jkollok prodott tajjeb. U jisa bħala it's a PR exercise ukoll għal brands. Però jisiru wkoll xi tip ta' feedback dak il-punt. Meta inti urejt il-kollezzjoni. Aħna ovvjament mill-ewwel tinduna li x'ħajjin torġob ukoll għax once li torija inti ħadd feedback minn nies u anke r-ritratti jkunu hemmhekk u tinduna li dik il-libsa jew dik il-libsa ta' dak il-kulur kellha xeba likes imma libsa oħra ma kienx kommenti u ħadd ma semmija. So mill-ewwel tieħu dak il-feedback, alright, mela dawk ħajkunu il-prints il-popolari, u l-items popolari, u l-kulur, u aħna wkoll nibbażaw naqra il-production fuq dak il-feedback ukoll. Sewa, ġifieri għandha dik l-utilità wkoll li inti tista' tkejjel isma' jiena probabbli daw ħajkunu popolari. Jekk qed nistaqsi mistoqsijiet stupidi u interament għax verament kurjuż u nixtieq nifhem speċa fundamentalment l-industrija tagħkom x'inhi. U kif topera. Ikun hemm speċa nisma' ħafna jiena speċa pereżempju dal-sajf turkwas ħajkun. Dak il-qbil kif isir? Ma nafx, trend forecasting companies li huma xogħolhom li jgħidu dawk ħajkunu trends, hemm dik id-direction, hemm dawk il-kuluri, bla bla bla. Ma naħseb ukoll jeżisti jien minn ħafna the universal mind. It's aħna bħala nis creative jisna nħarsu probably lejn l-istess affarijiet li jinspirawna. Anka jekk tara d-dizinjaturi, inti għajnek dejjem miftuħin u tieħu xertu feedback tal-xrajt during the year. Mbagħad tpoġġi u tibda tagħmel collection. So I think dawk l-affarijiet li huma li żied interessanti li mbagħad jerġgħu joħorġu anke bħala kulur. Jien ħafna drabi nagħmel il-color palette u wara ninduna li dawk kien hemm tliet kuluri, 4 kuluri li kważi kulħadd użhom għal dak is-season. U jisaqsuni kif taf. M'għandix risposta as such. Imma dak kien il-gut feeling tiegħi. Ġieli tkellimtuha kif tiġri di? Le, it's like ħaġa li ma tistax tispjega. Mbagħad hemm ħaġa oħra wkoll naħseb m'għadux alright ħajjgħidu turquoise dis-sena, ma it's not like it's the Bible. Għax ektar il-kollezzjoni ta' all the designers, I mean, visible brands u n-nis u forsi wieħed jagħmel hekk u ieħor hekk u kważi kull kulur hekk trid tista' tfittex. Imma mbagħad hemm dawn li jispikkaw li jgħidu isma' dak MLM trend. Kunu iktar predominanti. Eżatt, predominanti u forsi xi ħaġa li ma rajtx qabel. Li forsi għal żmien twil ma kienx jagħtem. Le, huwa iktar ta' interess li iktar kurjuż dwarha peress li intom ħafna mill-ispirazzjoni tagħkom iġibuhom minn affarijiet li għandhom sfond kulturali Malti.
U għalek, biex ta' nista' nifhem li biex il-color scheme Malti, biex ta' huwa format ħafna mill-sfumatur li toħloq is-sema tagħna, il-ġeoloġija tal-pajjiż, biex ta' li allura mbagħad b'xi mod xorta ikun hemm dan it-trend li huwa universali huwa interessanti. Għax nimmaġna li anka l-istilisti l-oħrajn u kol għandhom speċa n-nitċa tagħhom minn fejn ħajġibu l-ispirazzjoni tagħhom. Ejja, eżatt. Ma jien kif qed ngħidlek anke l-idejat li nkunu qed naħdmu dak istażjun nqabblu mal-feeling li nħoss like jekk jien ngħid this season ħad tkun nhar iktar skur, iktar dark, iktar so anke t-tema li ħanażel irid ikun jaqbel miegħu. Nsemmi l-Lutzu Collection. F'dak iż-żmien għal ma kien xi ħaġa mux tas-soltu li tara daw l-affarijiet, ma jien ħassejt li dak is-season anka internazzjonali dawk it-tip ta' colors kienu ta' jkunu it would fit very well. U għalhekk timxi l-qudiem bija, so it's jisom rridu jaqgħu ħafna affarijiet jisom flimkien. Hemm ħafna għanijiet li ntlaqqu f'daqqa. Mela naqra s-sekwenza. Mela poġġejtu bil-qiegħda intu Charles jew kien hemm xi ħadd ieħor? Għal ħafna żmien kienu jienu Charles biss. Issa għandna tim nhar ikbar. So għandna tnejn żewġ designers jaħdmu fid-dipartiment magħna. So tkunu madwar 4 imħuħ. Max. Max 4 imħuħ. Tpoġġu bil-qiegħda. Again. Kafe, te, whisky, xi kun hemm fuq il-mejda? Ilma. Ilma u kafe għalija. Sewwa. U nidiskutu jisu li bdejna ngħidu anka. Minn fejn tibda mal-konverzazzjoni? Konverzazzjoni jibda minn dawk l-idejat l-ewwel meeting. U mbagħad kulħadd jisu joħroġ naqra l-ewwel first sketches, jien nibda mood board, u nibdaw we start gathering all the ideas. U min jgħidek, da intoġob, da le, u fl-office tiegħi għandi boards kbar, u nibdaw nwaħlu. U dak il-mood board jisu jibda mod, u mbagħad nibdaw nneħħu u nerġa' nagħmlu xi ħaġa oħra fil-proċess. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar tkun il-final tgħid isma' dawk huma il-prints, dak il-design, u tibda tibni collection. Ġieli l-ewwel tibdew bil-kuluri, qed nifhem sew, speċa il-kuluri li ħajkunu l-iktar. Dawk iżhom flimkien l-idea tal-collection, so what direction, like xa tkun il-concept, u fl-istess ħin ukoll il-color palette. Mbagħad minn hemmhekk, once li għandna l-idea, nibdew we start gathering pictures, tibda naqra Google search tal-affarijiet, mbagħad ngħidu isma' għandna bżonn ritratti tal-bini hekk, jew għandna bżonn ritratti tal-fjuri. U norġu nieħdu ritratti, jiġi digitally manipulated, nibdew naħdmu fuq il-graphic prints. U il-fotografija tagħmluha intom jew taħdmu ma' xi ħadd u taqgħidulu? Ħafna drabi in-house għandi wieħed minn designers li jaħdem magħna, ukoll photographer, jagħmel Photoshop affarijiet. U kemm idum il-proċess? Mhux dejjem l-istess. Biex taslu għall-collection. Dejjem it's a few months. Mbagħad it becomes a work in progress jisu. Għax sal-aħħar minuta nibdew ndaħlu affarijiet u idejat ġodda. Għax wanti tkun qed taħdem fuq xi ħaġa tkun halfway, tibda tiġik idea oħra, forsi jekk nżidu hekk, dak ikun cool jew hekk. U jkollkom deadline? Ija, yes, għana dejjem nissetjaw il-deadline tkun il-launch dates tal-collection, so meta jsir il-show. Sawa. Jifri, probabli intom tkunu għaddejjin bil-bqija tal-affarijiet l-oħra kollha li qed tagħmlu. U ikolkom per eżempju ġranet matul il-ġimgħa fejn taħdmu espliċitament fuq il-collection qed nassumi. Yes, jien dal-aħħar sirt nagħmel ħafna sforz biex indaħħal ħin għal dawn l-affarijiet. Tant ikun hemm affarijiet oħrajn għaddejjin. Għax l-operat tagħkom kbir ukoll. Biex hemm daqqas konsiderament imdaqqas. Yes. U tifrustrak din it-tensjoni bejn spex ta' Ron li rrit joħsib l-operat u Ron li vera għandu l-ħajra li ikun artist? ċirkotantiva hija.
mhux faċli. Għax ovvjament inti aħna bdejna bħala creatives għax kien hemm dik il-drive, dik il-ħolma li tagħmel xi ħaġa sabiħa, li tikkreja xi ħaġa ġdida. U minn hemmhekk bdiet kollox, imbagħad svolvit f'dil ħaġa li qed naħdmu biha issa li sabiħa ħafna. Ovvjament dik kienet parti mill-ħolm li nikkrejaw designer brands, ħaġa li forsi qatt ma kienu qabel, imma magħha ovvjament iġġib ħafna responsabilità. U dik biex min jismara ikollu naqra ikun jista' jivviżwalizza. L-operat kemmu kbir? Aħna bħalissa bħala impjegati għandi just over 40 naħseb edin. Ma dak kollox, office, ħwienet u il-kafe ukoll. Sewa. Għax intom ukoll id-direttajtu għandna neftu kafetterija u hija. Eżatt. Idea. Just ġiet qudiemna u għadna. Għalfej għamiltuha l-kafetterija? Ċaz dejjem kien joġbu, kien ħolma kiku vera sabiħ, il-catering joġobni, kafe kun vera cool, nista' nagħmlu branding, bla bla bla, u jien kont dejjem ngħidlu ma taf kemm fih xogħol. Taf kemm xi ħaġa differenti minn qed nagħmlu issa. Ġiet l-opportunity u minn hemm u minn hawn għadna. Daħal għaliha. Ejja nagħmluha. So, yeah, għalek. U saqedin hemmhekk. Ovvjament il-kafetterija dik li għamilna x-xahar, m'hemmx oħra, coffee shop m'hemmx ieħor. Għandu element speċta soċjali, fis-sens kif rajta jien meta esperjenzajta, meta ltqajna l-uffiċċju tiegħek. Isu dal-element fej jisom nies li huma diġà parti mill-komunità tagħkom jistgħu jiltaqgħu, jissoċjalizzaw, forsi anke jekk inti jkollok tkun tixtieq tiltaqa' ma' xi ħadd illi wkoll huwa parti minn din il-komunità ta' Charles and Ron jista' jiltaqa' hemmhekk, speċta hemm ħassejt li hemm qisu dal-feedback loop bejn iż-żewġ affarijiet. Naħseb hemm definitely, ovvjament għandek żewġ affarijiet ġew binja waħda, hemm dik l-element tal-kafe fejn tista' kif qed tgħid inti tirrelaxja taħdem ftit jew tieħu lunch jew whatever. Imma il-connection mal-moda u mal-brand tagħna ovvjament it's very strong, so it works both ways. U għalhekk isna we push through because retail illum il-ġurnata saret xi ħaġa diffiċli, kważi it can't become stale or boring, għax in-nies jistgħu jordnaw kollox minn djarhom. So li tikkrea jisa xi ħaġa fejn xi ħaġa element iktar ħaj fejn wara li tmur shopping, tieħu kafe, so dik parti mill-esperjenza spiex. Dik il-crossover importanti ħafna. U milli jindunajna bil-kafe naħseb ġew ħafna nies li forsi ma kinux fid-dinja tagħna, fid-dinja tal-moda, ma ħabba l-kafe indunaw bil-brand tagħna u forsi qabel qatt ma kienu jidħlu l-ħanut, kinti ma tantx interessat fil-fashion, probably tibqa' għaddej u qatt ma tidħol. Imma pers li hemm dil crossover, naħseb reached out to much more. Is-servi ta' isu gateway għal-bqija ta' dak li intu Charles qegħdin tagħmlu. Biex imur l-operat huwa mdaqqas, ġifieri ngħidu 40 ruħ xerdin ma' kemm il-ħanut? Tlieta. Ma tliet ħwienet li qegħdin naxxar il-belt u liħor u taslima. Sewa. U fl-istess ħin speċa għandkom għax hemm dal-impenn li inti trid tkun kreattiv kull staġun. Biex kull 6 xhur inti trid toħroġ kollezzjoni jekk qed nifhmek sew. Eżatt, dik il-ħaġa diffiċli tal-business tal-moda għax ħafna business oħrajn jekk inti tikkrea set max tista' tbieħhom meta trid. For the next 3 years basically. Imma aħna kull 6 months in-nies jippretendu affarijiet ġodda, designs ġodda. So that makes hemm il-pressure ovvjament. Saret aħjar ir-relazzjoni tiegħek mal-pressure? Dik it-bissima xi kultant naħseb iva, xi kultant le, ma nafx. Ngħaddi minn fażijiet fejn nibda ngħid daqshekk ma niflax iżjed and it's too much. Mbagħad nikkalma naqra.
Tmur torqod? Jien dejjem norqod. Għandi ħaġa tajba anke meta nkun stress xorta, meta mmur fis-sodda norqod, so naħseb dik tgħinni ħafna. Reset kbiru, il-fakultà li rnexxielek tal-għajn majn torqod minn sigħat, tlada fil-ħodu l-affarijiet isiru ħafna iktar ċari. Tgħaddi minna din l-esperjenza li qed ngħid speċa. Jien ngħaddi minna ħafna speċa meta nkun ikolli problema kemm fuq ix-xogħol jew problema kreattiva ma nistax insolviha. Issa x'jaħd speċa tgħallimt li isma' id-dinja mhux ta' mur orqod. Tistembaħ ħlada fil-ħodu issolvi ruħha speċa dak hekk ta' tittajt. Definitely. U naħseb ħafna drabi nitlu ġo rasna stess. It's like you start overthinking things too much. Jien nistijem, meta narom stress għanna ġo, kuna jidilem t-stress jawż. We're only selling blouses and cakes. Xejn jisir. U għat jitħa għax fl-axar mill-axar. We're not saving the world. So certain things jistaw jistennew ġurnata u għek ma t-solvijom ġillum, t-solvijom għada forsi. Very good insight. Jena nħob najt simili spiex ta' toċ t-stressi għax fl-axar mill-axar kullħat ħajmut. Muxek, naħseb nibdaw naħsbuha iktar li titfaħħaf dak il-kuntest. U li taħseb li il-mewt tista' tiġi rapidament ħafna. Spiex ta' tibbanalizza ħafna affarijiet li inti dak il-ħin tkun qed tidhom ħafna importanza. Kien hemm television show Taljan kien jippreżentaħ Paolo Bonolis. Int segwaċi tat-television Taljan? Mhux ħafna le. Minti kont fuq ir-raj. Ija. Ma mbagħad naslu. Insomma, sigla kienet rikordati che anche tu devi morire. U dak kien tipo talk show, game show vera fun u hekk. Imma sigla li kienet vera abbi kienet tinsix neanke anke titmu. U kont insibha hekk, divertenti immens. Ħammur lura għal kif biex ta' torganizzaw ruhkom intom bħala collection. Il-collection kemm tkun kbira fl-aħħar mill-aħħar biex hemm numru ta' hemm numru predeterminat ta' kemm tkun kbira l-collection? Ja, more or less namlu goal u ngħidu isma' let niddisinjaw 30 outfits ta' nisa u 10 jew 15 jew 20 tal-irġiel skont. Mbagħad barra li il-looks li actually imorru fuq il-runway ikun hemm dawn l-affarijiet li diġà nibdew nippreparaw għall-ħwienet ukoll. Ikun hemm ċertu samples li forsi għal-runway narawhom too plain, it's not exciting enough, imma pala libsa għal-ħanut tista' taqdi raġunijiet oħra biex ta'. Alright, jiġifieri bejwet ieħor dejjem ikolkom x'imkien bejn 40 għal 50 artiklu biċċa ma nafx ħansejhom. Aħna looks ngħidu. Looks, ħarsiet. Daħna. Sewa, mela, il-fat li l-lum il-ġurnata hemm daqshekk għarfin dwar intom minn intom, dwar ix-xogħol kollu li għamiltu, biex dak iżidlek il-konfidenza jew l-ansjetà. Interessanti. Naħseb iktar forsi l-ansjetà, ma nafx. Għax dejjem jizu titfa' iktar pressure ukoll fej forsi qabel. Għax l-aspettativi jkunu iktar għoljin immaġina. Jien ngħaddi minn fażijiet fil-momenti naħseb dawn l-affarijiet iżidulek il-konfidenza. Mbagħad tgħaddi minn momenti fej il-konfidenza titla kompletament u jkollok l-ansjetà. Ovvjament inti għandek il-vantaġġ nimmaġina li taħdem ma' Charles. Iva, jien għana dil-ħagġa dejjem għamilna fl-imkien il-xogħol bdejna fl-imkien u jien dejjem ngħid ma nafx kif disinjaturi li jkunu waħedhom kif jagħmluha għax l-għonet mhux industrija faċli u jien dejjem kien hemm isu sounding boards like u wkoll meta kollek il-mood li tgħid daqshekk tajt qalbi ma niflax insiet, ma nistax. Inkun hemm il-persuna l-oħra li tinkoraġik u aħna għal xulxin konna dejjem dik il-push. Jien probabbli waħdi
ma nafx kont nispiċċa nagħmel li qed nagħmel issa. It was kienet xi ħaġa li ġrat għax intqajna. Inkredibilment interessanti din is-sinerġija li ħloqtu bejnietkom. Qabel ma qbad is-sinerġija ma speċa għamilt dal-punt li mhijiex industrija faċli. X'jagħmilha industrija diffiċli? L-ewwel nett naħseb konna f'pajjiż fej ovvjament fashion industry ma kienx daqshekk teżisti meta bdejna. Jisu kollox kien għadu fil-bidu anke il-mentalità tal-prodott Malti ma kienet verament differenti back then milli llum, so kien hemm ħafna sfidi. U diġà semmejna li kull staġun tagħmel ir-reinvenzjoni tiegħek innifsek u ta' xogħolok. U fiha ħafna spejjeż ukoll għax hemm dil-parti li dejjem isek turi bħala public relations, tibqa' hemm, titersisti, tkun aħjar minn darba ta' qabel. Ma nafx il-public relations jistwew ħafna flus fl-industrija tagħkom? Importanti, u anka li t-launcha collection, ma min kull darba dik tiswik il-flus. U inti, again, dejjem try to step up your game. Ma nafx, ma xinti sad naħseb probably għaw ħafna industri li huma diffiċli. naħseb. Ma tara tijak li tkun taħdem fih. Le, u speċa nista' nimmaġna li ara, żgur li hemm ħafna industri, jiena naħseb illi l-industrija kreattivi huma iktar diffiċli li tidħol fihom. Sewa, għax isu dejjem għandek, pereżempju jekk għandek il-mużika dejjem għandek ħafna nies li qed jagħmlu l-mużika, imma ma vera ftit li jirnexxilhom jaqilgħu lejx, għalkemm ikun deċidejt insir plumber. Sewa, u sir plumber tajjeb. Żgur ħasib xogħol. Taf kif żgur ħasib xogħol, u taqla lira. U taqla lira u daw l-affarijiet kollha, imma meta nitlu għal affarijiet li huma kreattivi, jekkux il-pittura, il-skultura, fil-każ tagħkom l-istilizmu jiġi bil-Malti. Inti stilist. Allura il-sena tiġi stilizmu, ma nafx. Ikun tajjeb jekk forsi hawn xi ħadd iktar marraf minni. Issa għandek l-Spanjol fuq il-WhatsApp tista' saqsi dejjem lilu. Naħseb dik li għax tiżib il-bilanċ milli tagħmel xi ħaġa kreattiva ma fl-istess ħin titaqra lira. U tibqa' relevanti. Tibqa' relevanti. Dik hija wkoll u żomm dak il-bilanċ bej eżatt tibqa' rilevanti u ma xorta tkun kommerċjali għax mhux ħadd tkun kommerċjali biżejjed, mhux ħadd kampa laqqas. U fl-istess ħin tagħmel affarijiet li huma li joġbuk, li tuħu gost tagħmelhom, li tħoss li jirrappreżentawk u tajt dan huwa rappreżentazzjoni ta' mina jiena bħala artist u bħala negozjant u bħala xagħat li jixtieq jibqa' relevanti. Biex naħseb dawk huma id-diffikultajiet, però forsi li qed insaqsi wkoll huwa hekk l-iktar momenti diffiċli. Pereżempju għalija min naf darba minnhom produċejt album li qatt ma wasalna biex innedu għax kien hemm konflitt bejnietna, insomma qatt ma dak mument vera mudlam hekk għalija. Kellek hekk da tip ta' pitfalls li jimnalla kien hemm Charles jakkumpanjak. Għaddejna minn ħafna anke bħala business dejjem tipprova tagħmel xi ħaġa ġdida, kellna proġetti fejn investejna ħafna flus u mbagħad ma sar xejn riżult kommerċjali, riżultat ta' sbuħija u dak kien hemm, imma mbagħad il-commercial part ma sfaċċat fix-xejn, so għaddejna minn ħafna minn dawn l-affarijiet, imma again, mbagħad sib il-xulxin u ħana li dejjem kellna li dejjem baqajna għaddejjin qatt ma għadna issa ma smart dik ħażina issa daqshekk. Naħseb dejjem sibtu l-kuraġġ f'xulxin. U dejjem komplejna, like qatt ma tajna qalbna u għadna issa daqshekk. Jiena daw is-sinerġiji ta' bejn l-artisti u bejn in-nies kreattivi tinteressani ħafna. Tista' spjegali ftit biex ta' x'inhuma l-elementi li jġib int lejn din is-sinerġija u li huma l-elementi li jġib Charles u forsi kif jikkumplementaw lil xulxin. Il-ħobża tal-Malti,
il-ħobża tal-Maltin minant il-Maypole. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Meta għajna Charles kien diġà jaf iħid, għax dak ħas sena mill-familja tiegħu mit-sijiet, in-nanna, jien kelli l-interess fil-moda, kull ħaġa li kien għandu x'jaqsam mal-arti u kreatività, u meta rajt u jista' jfassal libsa bla pattern u jħita u in an hour xaħat jilbisa, għadlu d-datta l-en, muxejn, normali, bla bla, għadlu ma tittamel xaħġa bija. So, l-ikbar talent ta' Charles hija hemmhekk fil-ħjata, il-teknika u li hija vera hands-on fil-dawn l-affarijiet u jien provajt nuża magna, għandi ħafna paċenzja ma' wara sewing machine għad ma kont kapaċi. Ma mbagħad jien Għalfej, xem diffiċli fuq sewing machine? M'għandix paċenzja naħseb biżejjed. Għax it's a very it's a delicate thing to do and for me it's not quick enough, ma nafx. Ma nafekx ħafna, speċa sirna nafu ġurxin, forsi t-leġimatilu, issa. Ma tidher pjuttost bniedem għandek ħafna kwinimita, kalm. Ija. Tidher, ix-xaħta tiegħek hekk. Tidher, kulħadd hekk jgħidli. Mhux dejjem inkun kalm. Imma ħadd l-dalajla ma naħseb. Dik ukoll jien bħala karatter differenti ħafna minn Charles, meta ntqajna hu kien Mediterranean, kien jitlalu ħafna u jien kont dejjem kalm, kont fil-bidu kont ngħidlek taħseb li ħan iġġieled fuq xi ċuċata insija u kont nitlaq lem u iktar kien jinħara. Imma hemmhekk isa naħseb għalhekk qabilna tant konna l-oppost. Li isa mbagħad over the years jisu you grow to each other as well. Naħseb li mela, qed tispjegali li hemm daw id-divergenzi komplementużi ma f'xi korret, imma l-ispeċjal personalitajiet tagħkom li inti ħafna iktar kalm, meqjus, tiżen l-affarijiet, ismajk memx għalfej mġildu jena musanat nil-baqbaq. U fil-naħal uħra, speċa iskom l-ilma u n-nar. Sewa. Fil-bidu konna, man bat, jina 30 sena fil-imkien, so. Toqorbu iktar li nofsu. U għafna drabi jisan iċċajtaw, jizna sirna persuna wahda, u kan nis ma jkunu xafu minnu ċaz u minnu ron. U apparently fuq il-telefon għandi l-istess leħen pal-ċaz, mux kolħat jarafna. So, hemm din ħaġa stramba li over the years naħseb jisa ċaġa waħda. Naħseb li dik hija l-esperjenza ta' ħafna kopji li jkunu rib ta' xulxin. So forsi dik tista' tkun riflessjoni iktar lejn l-aħħar ta' xi jiġri għax jiena ninnuta anke ovvjament fir-relazzjoni tiegħi. Ġri mela kellkom il-personalitajiet li speċa kienu qed jibbilanċjaw il-xulxin fl-aħħar issawru kważi f'personalità waħda, f'nukleu ta' personalità waħda. U bħala il-ħiliet tagħkom, inti kellek iktar il-ħila ta' design qed nifhem sew? Jien mbagħad design, sketching, planning tal-collection, naħseb nar iktar organizzat meta tiġi għal dawn l-affarijiet. U dejjem jisni naħseb ħafna jien kont nirsisti, ejja nagħmlu hekk. Charles. Meta tajħej nagħmlu hekk, għax tirreferi? Iktar to develop into more of a setting as a business. A fashion house. Eżatt. Charles kien dejjem iktar nara nħitu libsa biex naqalaw lira biex noħorġu, biex ikollna l-flus biex noħorġu. Speċjalment fil-bidu kienet iktar dak il-ħsieb. U jien kont dejjem nemmen li dil-ħaġa tista' tikber f'xi ħaġa ikbar, oħra. Sewa. Sa' ġviri ti speċa organizzajtkom fil-brand vizjoni u Charles kellu dan it-talent li l-affarijiet li timmaġinaw jista' jagħmelhom jista' jġibhom fis-seħħ. Interessanti ħafna.
Sewa, u intu Charles kif il-tajtu? Joe Club, Amsterdam. Sewa, all right. Jien kont ngħix Amsterdam dak iż-żmien. Charles kien jgħid holiday mal-ħbib. The year was 1992. Dakinhar jien kelli noħroġ mal-xi ħbieb tiegħi u ċemplu li mhux ġejjin u jiena daqshekk xorta noħroġ. Ġaħat nkun naf, ġaħat nintaqa' bla bla bla. U rajt il-Charles. Kien tħossu nara ma niflaħx, u għatlu inti, okej. U kienet tħossu naqqa ma jiflax? Ejja. Għalli la, all right. Kien xorob, ħafna. U bqajna lejl flimkien, introduċini mal-ħbib tijaw li Maltin. Maltin ukoll? U għamilna lejl nisfnu flimkien. Ġowiet mill-klab It, kien famuż ħafna dak. Klab? It. It? Ġewwa Amsterdam? Amsterdam. Sewa. Jiena dal-aħħar skoprejtu Amsterdam, forsi ma nafx 8 xhur ilu. Le, kont morċi darbtej, imma verament esplorajtu hekk xi 8 xhur ilu. Dak iż-żmien fil-90s was naħseb the peak għal Amsterdam. Kien għal-xin tal-clubbing and gay scene. It was hip and happening. Kien kulturalment ħaj ħafna. Allora mela, għajtu ġo club, x'sibt kont għajt ma' Maltin qabel inti? Le, Charles kien l-ewwel Malti u fil-fatt ma kontx naf, naf li Malta teżisti u għatlu fil-Mediterran, għax kienet jisu, jizni kelli ideja ma kontx naf eżatt. Għax back then jisu ma kienx destinazzjoni għal holidays popolari, kienet għada bidu ħafna. U minn hemmhekk, you would jisek tgħid ma ħajġri xejn minn dil ħaġa kienet ta' darba u imma u kellu jisifer lura għatlu għalfejn ma tibqax nar oħra, tista' toqgħod għandi, ma kont nikri kamra ta' għax kont nistudja 5x3, so ma tantx kelli spazju, ma offrejtlu u għamilha baqa' nhar iżjed u mbagħad deċidejt li niġi Malta dak is-sajf. X'kien hemm madwar Charles li appella għalek daqstant li mal-ewwel bdejt is-sus wara relazzjoni? Għalija kienet jisu love at first sight. Jien hekk ħassejt was like, oh, this feels good. U dak in-nar kien għadna nitqu fuq sal-lum kien kont saqsejtu x'tagħmel għalli jiena fashion designer famuż ħafna u kien għadu għazbel għax-xogħol. Malta misek tiġi tu-modellali beda jgħidlek dawn l-affarijiet? Beda jgħidli dawn l-affarijiet. U inti emmintu? Emmintu moderatament jew? Moderatament naħseb. Imma mbagħad eżatt naħseb he was predicting the future għax wara ftit ovvjament spiċċajt Malta, konna għamilna l-ewwel fashion show, kien hemm kollezzjoni tal-irġiel u jien kont wieħed mill-modelli. Kemm il-sena wara? 2 years naħseb. Mhux ħafna, vera mhux ħafna. Mhux ħafna. U f'dawk is-sentejn ġifieri kellu ma kdiblek. Għallek. Flima punt indbaħt li mhux vera kien designer famuż? Meta ġert l-ewwel darba ovvjament indunajt u ma bqax jirsisti ta' kienet ta' dak il-lejl li għalli dak il-ħaġa. Ma kienx storja persistenti spiex ta' kienet prova jabbik bażan. Eżatt. U ovvjament it-talent tiegħu rajtu għax ma kienx qed jikdeb għax it-talent tal-li kienet jagħmel il-ħwejjeġ diġà kienet kollha fera. Għaxu kien diġà jħid għal. Kien ċaġa li meraviljatek dwaru? Ija, kont rajta xi ħaġa vera fascinanti li għax Holland mhux komuni, like ħadd ma jaf jħid. Vera xi ħaġa rari, laqas buttuna ma dom jafu jwaħħlu n-nies, so meta ġejt hawnhekk. U vera mbagħad indunajt li vera xi ħaġa kulturali li ħafna nies jafu jħidu u bekk din kienet
kien għatem ħafna iżjed. Fil-fatt missieri kien fin-negozju ta' tessuti, kien bih il-pezzets ta' drab, kien bih il-ħajt, għax inti sabejni t-meninijiet Malta ma kienx is-suq tagħha ma kienx interament ħieles, anzi kien magħluq minn ħafna bnadi. Allura speċi tixtri affarijiet, kien hemm ħafna affarijiet fejn kienu limitati l-affarijiet li stajt tixtri, u b'konsegwenza li kien jiġri kien li n-nies biex ikollhom speċi ta' x-xeħtat li jixtiequ huma kienu jitgħallmu ħitu jkollhom xi ħadd fil-familja fi ħitu anke qed tagħmel set portier, jekk tagħmel dvalji, jekk tagħmel dawn l-affarijiet kollha. U konsegwentament kien hemm din il-ħila li ovvjament nasib issa intilfet u għax ma Tintilef hija. Necessity is the mother of, well, not exactly invention, imma innovation, let's say. So, all right, mela, tajt ma da Charles, love at first sight, xeta kellek? Meta għajna jien kelli 20. Umbat, meta kelli 21 ġejt neħx. Ikbar minnek jew? Ija, 3 snin. 3 snin ikbar, u ma bewed tal-istess koetani. U mela, u ġejt Malta. Ma f'dak il-punt realizzajt li inti qabli ħatqatta l-bqija ta' ħajtek ma' dar-raġel? Ma konx naf back then. I mean, jien kont jgħat l-università, so kienet jisa decision like ġrad dil-ħaġa, tajt ma' Charles, u jien ħassejt li jekk mux ħanipprova dil-ħaġa, dil-bidla f'ħajti, probably għaj dispjaċini wara li Sewa. So, jisni, but nommi missiri, isma, jindeċidejt, għani għaf, u għanitla ma. Waqaft Mela, waqaft kompletament. Ħriġt mill-università, pakjajt barra li affarijiet u ġejt Malta. Ok, u inti konta t-studja HR u konta li? HR. Sewa, xej li għandu xaqsam ma' d-dizin u għeċ. Kien hemm affarijiet ma' fit-tfulitek jew f'żożitek li kont prattika f'termin ta' dizin u sketching u affarijiet. Sketching kont dejjem nagħmel, anka kelli interess kbir għal-moda dejjem, anka dak iż-żmien. Sewa. Iktar fil-ilbis u għak brands oħrajn u kont dejjem ngħid jisni naħseb dibdan kont inħoss li għandi talent għandi għajn għal daw l-affarijiet, ma jisna għatma milċejn fuqa jew bija. Kont diġà naħdem fil-retail, meta kelli 18 jew 17. Meta tajt retail ta' ħwejjeġ? Holland. So jisa dik din il-ħaġa tal-fashion dejjem hemmhekk kienet. U l-ġenituri x'qalulek? Inta tiġġennen. Kienu l-taqgħu ma' Charles? Dak iż-żmien le. Dawk ħasbu li għana rovina ħajti, li daqsek jien spiċċajt u qatt ma sir xejn minni. Il-parents kif huma tiegħek? X'tib ta' nies huma? Kif tista' tgħid? Naħseb nies moderni, jħobbu jsifru, quite outgoing, minn dejjem meta kienu Nar u kol, kienu jħobbu jħorġu, jisfnu parties. Siri kien sales manager, għazmin twin, so kien dejjem naqra moħħu fil-ħajja, t-studja, mbaqqa ġob, kelli jisu dak il-ħagġa li ek ħajsir minni. Emma tajt li kienu avventurużi u kol? L-istessin, ma kien, ovvijament, kien żmien differenti. Unka missiri, kien ġejna jisu iktar from a macho culture background, so anka meta jina tilhom isma ta' ħriġ li jien gay, ommi kienet problema ta' xejn, imma missiri fil-bidu saba vera diffiċli. Mbagħad, again, kienet lack of information, lack of knowledge, tajtu l-ħin. X'kien l-inkwiet ta' missierek? Li asnaf, jien naħseb l-inkwiet kien li għax mhux kif ħasebu li ħajsir. Sakemm mbagħad he did a reset of his expectations. Mbagħad iżna affarijiet bdew jinbidlu. Naħseb tant il-moħħ jkun issettjat ta' l-affarijiet ħajsiru hekk, dak ħajsib mara, ħajżewweġ, jsib ġob tajjeb, bla bla bla. Naħseb għal ħafna nies hija kienet diffiċli, sewa fil-bidu bela jirreżistija, dam jirreżistija l-idea? Dam ftit, ma mbagħad bil-mod bdejna. U xeta kellek meta għatlu?
18 naħseb. No, 19. Ma naqas niftakar issa. 19. Sommu. Nista' nistaqsik fl-impunt kont taf li inti gay? Ta' naħseb ta' 12 niftakar. Naħseb li konfermajt. Naħseb qabel kont diġà jisni naf, imma mbagħad konferma rajt xi documentary jew xi film fuq television u bdejt ngħid okej, mela jien issa naf ċertli. Hekk jien. Sewa, u qed nistaqsi għax nista' nifhem li f'Malta ta' dak iż-żmienijiet li kienet ħafna iktar konservattiva milli llum, però il-Netherlands, l-Olanda dejjem kont nassoċja ma' soċjetà liberali ħafna, progressiva ħafna, speċi allura qed nipprova qed nistaqsi huwa għalfejn anke fil-kuntest soċjali bħalma hija l-Olanda domt 6 snin biex tarraf il-ġenituri tiegħek. X'kienu xorta kellek kien hemm dawn l-ansjetajiet? Ija l-istess, jien naħseb ma tagħmilx differenza, ovvjament il-liġijiet kienu diġà kompletament differenti minn hawnhekk. Imma jien naħseb meta tiġi fil-esperjenza tal-bniedem il-liġi huwa ħaġa u l-esperjenza hija xi ħaġa kompletament differenti. Għax kif qed ngħidlek inti il-ġenituri tiegħek għandhom ċertu expectations. Inti ma tridx li tnuqqashom li xiet jistennew minnek. So dejjem hemm dak il-pressure. U hekk qatt ma jiġi l-konversazzjoni fuq xi ħaġa hekk, inti xi xorta ħadd tħossok skomdu. U naħseb għada sal-lum il-ġurnata għax l-affarijiet li nbidlu ma dawk it-tip ta' feelings qatt ma jinbidlu naħseb. Jien naħseb il-konverzazzjoni tas-sess ma' tfal hija komplikata fiha nfisha. Sewwa. Nista' nimmaġina jien m'għandix tfal, ma nimmaġina li mhux ħaġa faċli. U anka biex tieħu deċiżjoni like kemm ħantihom information. Nista' nifhimha li għal ċertu nies hija mhux ħaġa daqshekk li tgħid ngħidilhom kollox u ħantihom kollox open. Nimmaġina li diffiċli għastejt hekk ħanagħmel hekk qed niftaħ il-bibien għal kollox jew jien nifhem li dawk kollha they're difficult questions or difficult discussions. Il-problema, il-verità li inti bħala ġenitur m'għandek ebda tip ta' training għajr li xi darba kont it-tifel ta' xi ħadd. Allura inti tipprova titfalilek innifsek fiż-żarbun ta' tfal tiegħek tajt isma' ta' ten tajjeb li ngħidilhom fuq ħaġa jew oħra issa t-tifla għandha jgħid pereżempju kollha qegħdin fuq vaganza, il-vaganza għalek inħobbhom għax ituk ħafna ħin tqatta' ħin mal-familja fej jibdew ċertu mistoqsijiet li jkunu ilhom ibernu fl-imħuħ ta' tfal. Ikollhom l-opportunità li jsibu mod kif jistaqsu ilek. Jew sempliċement jiġi l-argument, jew l-ħsieb. U saqsitni it-tifel tiegħi huwa stepson tiegħi u hi t-tifla tiegħi. Għalt li żomm, tipo ġiet inseh. Tipo, żomm, ma dik kif ġrat. U jiena u ħaresna li xurxin, spiex ta' xej, wella ġejna l-intuħġilat, spiex. U bil-ġilat baħat. Bil-ġilat, s-sabat. Kolna nipposponu ċertu deċizjonijiet. Very mature, John. Mela. Ok, mor l-biografija tijak. Mela, għat il-ġenituri sma jena nipakja l-affarijiet, il-tqajt ma Charles Borch. U ħamur neħx Malta. Għax, Charles Borch kien Love at First Sight. Iva. U xiktar, ximmotiva aktar daw deċizjonijiet? Jien kont mbagħad ġejt Malta l-ewwel darba, holiday, u oġbitni immens. Holland għatma ħassejtu pala il-post tijaj, minn meta kon żgħar. Konna mmorru holiday Spanja u kont dejjem ngħid ġimila u ħafna sbaħ, għawna tonqosni ħafna aħjar. So dejjem jisni ġo moħħi bdejt kont ngħid l xi darba rrid nara x'imkien ieħor ukoll.
So meta ġiet l-opportunity, jien jisni ma tantx ħsibta. Sewa. X'għaxbok dwar jekk qed nifhem sew dwar pajjiżi Mediterranji, qed nimmaġna baħar ix-xemx. Eżatt, baħar ix-xemx u l-lifestyle naħseb nara differenti, nara iktar spontani mill-Nord. Jien li kienet toġobni lajkaw tintaqa' ma' xi ħadd, ejja mmorru lem, ejja nagħmlu hekk, ejja ikol magħna, ejja, you know. U Holland l-affarijiet mhux hekk, titgħamel appointment ma' xi ħadd biex tmur tikol jew biex tmur għandhom u anke xi kultant best friends joħorġu d-diary u jagħmlu lek appuntament għal xahar ieħor jew. U jien il-lifestyle hawnhekk kienet iktar toġobni. Mal-ewwel ħassejtek tintegra mal-komunità. Aħna nilqgħu, aħna bħala nies naħseb. Yes, ħafna. Naħseb tħulin ħafna. Dik li kienet oġbitni wkoll għax within a week kont naf ħafna nies, kulħadd jiġrini l-emmulaw, ejja mmorru hemm, ejja mmorru dil-beach club, ejja. U għalija kienet xi ħaġa eċitanti ħafna, ovvjament, ħajja differenti hawn anke during the week kulħadd joħroġ, kulħadd barra. U Malta kienet għada bidu tal-90s, so kien hemm ħafna affarijiet ġodda, ħafna affarijiet li għadhom iridu jiżviluppaw ruhom. Il-clubbing scene kienet għada fil-bidu, se nitkellmu fuq il-gay scene kienet għada fil-bidu. So kien hemm dik l-enerġija li kienet toġobni ħafna. Kont qed tara ħafna potenzjal kulturali. Ta' kif ħadd tista' tevolvi l-kultura. Dik ukoll. U kien hemm there was an excitement fin-nies. Mhux qisu kollox diġà sar. Kollox qed isir. Eżatt, anke nitkellmu bil-music scene, kienu l-affarijiet kellhom isiru illegali fil-bidu. Kien hemm ħafna minn dawn l-affarijiet għaddejjin u qed jiżviluppaw, so għalija kienet xi ħaġa. Bil-lejl kellek ħajja soċjali ħafna li kien fiha ħafna attività. U mal-ġurnata x'kont tagħmel? Fil-bidu xejn. Timur il-baħar sakemm sibt l-ewwel job, ovvjament. Mbagħad bdejt naħdem, kont sib job bħala manager ġew department store, kien fetaħ il-plaza, kien fetaħ department store Coin. Kelli l-ewwel opportunity kienu ġabu li l-work permit għax back then. Coin? X'kienu jbiegħu? Kien department store Italjan għadu jeżisti l-Italja. Menswear, womenswear, 4 floors kienet, homeware. 4 floors fil-plaza? Fejn mother care palissa. Nitkellmu bidu ta' 90s kien għatem il-Magic Kiosk, so kien differenti. U għalek stajt bqajta u Malta, għax kienu ġabu l-work permit. U fl-istess ħin bdejna naħdmu fuq il-xogħol ta' Charles u ftaħna l-ewwel studio fil-bedroom. Kif bdiet, eżatt, tista' kif bdiet l-affari fis-sens mela inti rajt li għandu din il-kapaċità, qed tara din ix-xena teżviluppa. Speċa x'kienu l-konverzazzjonijiet li waslu biex intom tibdew tagħmlu dal-affarijiet bħala ban kummerċjali? U x'kienu daw l-affarijiet fil-bidu fil-verità? X'kont tagħmlu? Fil-bidu, konna ovvjament għax minn Holland konna nsifru ħafna lura Holland, kien hemm ħafna iktar ħwienet, ħafna iktar konna nġibu ċertu affarijiet għall-ħbieb, affarijiet li konna narawhom cool, ċertu li tops, xi jewelry, u fl-istess ħin il-party scene kienet bdiet, so in-nies kienu kif tgħid ma kienx hemm ħwienet li kienu tibijaw dawn l-affarijiet biex toħroġ bihom, so it-tfajliet u l-ħbib tagħna kienu jiġu għandna, niddiżinjawlhom xi top faqa u Charles kien iħithom. So jisom minn hemmhekk beda u mbagħad għadna għalfejn ma nagħmlux nhar iktar serji u l-bedroom tiegħu għamilna changing room, għamilna l-magni u minn hemmhekk jisu beda kollox. U x'tib ta' volum kontu qed ħarsu lejh, kemm kienu jgħaddu nies għandkom? Bdiet bil-mod, qed ngħidlek ħbieb, forsi familja, u mbagħad bil-mod il-kelma. Ħadtu reputazzjoni. Għax min jgħid ara morru għandhom għax għamlu li jgħidu li outfit jew
U bad mill-bedroom tiegħu moving around the corner, ġiet opportunity kien hemm garax li kienet fil-familja. Sewa. U ftaħna l-ewwel studio hemmhekk. Sewa. Ġifieri, u f'dal punt ma kienux jisimkom Charles and Ron, kelkom Beatrix. Beatrix. U minn fej ġiet l-idea ta' Beatrix? Kienet il-reġina ta' Olanda dak iż-żmien. Ovvjament Charles kien jogħġbu ħafna l-Olanda li għalfejn isem vera sabiħ, nagħmlu xi ħaġa li għandu xi qasam għatlu mela li. Ġifieri l-ewwel darba li ppreżentajtu ruħkom pubblikament bħala fashion house kien taħt din id-ditta Beatrix. Beatrix, eżatt. Sewa. Bidu n-nies kienu jafuna. U l-garax, bdilni studio, kien vera cool, ma literally bought paint, printed Beatrix fuq il-bib u dak kien il-bidu. Mbagħad l-first opportunity ta' fashion show kienet ġiet ħabib tagħna Joseph Fountain. Dak iż-żmien kien jaħdem Londra wkoll fil-fashion u ġew bl-idea isma' ejja nagħmlu fashion show, nagħmluh flimkien. Karina kienet involuta wkoll u jisu Charles, jien, Karina ġew u krejna l-ewwel fashion show li tista' tgħid tagħna. It was a collaboration imma mista minn hemmhekk ħadna hey, this is xi ħaġa cool, isna nkomplu. U reazzjoni? Kienet laqat naħseb tajjeb, kienna sala mimlija, kienet l-Università, sala tal-Università, l-Belt. Għamilna kollezzjoni tal-irġiel ukoll li mbagħad Desmond tal-Exit kien bieħhom fil-ħanut tiegħu. U jien kont wieħed minn modelli. Ta' dak il-show, dan huwa dak il-show famuż ġifieri. Desmond kien ġieħu hawnhekk fuq il-podcast Junior B. U kol beda speċa jispjegali u minnaħa tal-mużika dan il-moment l-istess kif qed tajt int, eċitanti fejn fil-mużika essenzjalment ma tantx kien hemm, kulturalment ma tantx kien hemm, u allura kien hemm din l-enerġija ta' ħafna potenzjal u ħafna mħuħ jinteraġixxu ma' xulxin. U intom kellkom ukoll xtaqsmu minn għalija fid-dizin tal-ħanut tiegħu le ta' l-ewwel ħanut ta' Exit konna ddiżinjani ħafna u anke l-ewwel logo ta' Desmond. Konna close ħafna dak iż-żmien. Desmond kien neighbor tagħna, kien joqgħod faċċata, ommu kienet joqgħod faċċata tal-fejn konna l-studio aħna. So, jismu mill-bidu, jien mbagħad ħdimt ma' Desmond ukoll f'Exit. So dejjem kien hemm dik il-collaboration. Ma jibed ngħidu dak iż-żmien kienet il-bidu ta' kollox ġdid, kollox eċitanti. Sewa, u għamiltu l-ewwel fashion show. Issa, f'dan il-punt għadkom nix, però. Sens xorta huwa jasab culture li kienet taf dwarkom fil-verità u nimmaġna li l-udjenza li kien hemm fis-sala kienu nies li probabbli jew diġà xtraw minn għandkom jew. Kien hemm ovvjament kellna dil xena ta' nies li konna nagħmluha magħhom, nies interessati f'dik id-dinja, kif qed ngħidu l-xena ta' nies bħal Desmond. Intom kontu dak iż-żmien kontu tarawkom bħala stilisti għal dik il-kultura? Mbagħad jisa bil-mod, għax ngħidlek dik l-ewwel waħda kienet collaboration, anke ideat ta' Joe dak iż-żmien, ma kienx just aħna jien u Charles li krejjejna dik il-ħaġa, kienet sinerġija ta' kollha flimkien. Ma mbagħad minn hemmhekk. Ma li kieku kollok tgħid li meta kont naħseb f'Beatrix kont nara bħala ditta illi n-nies li jixtru minn għandha jew li jixtru jilbsuha huma min kienu dawn in-nies. Kienet taħlita, kienu naħseb it was quite young, ma fl-istessin ukoll bdejna nattrataw klijenti nhar iktar serja għat-tiġijiet. So kienet jisa mixture ta' tfajliet li jisibu rridu l-affarijiet cool biex joħorġu bihom, imma mbagħad l-istess tfajliet ukoll kienu jiġu. La darba jgħabbu mill-klabb għandhom bżonn jiżżewġu jixtru l-libsa. Mistednin għal xi kienu jiġu għandna wkoll. So bil-mod
bdejna nibna kif tgħid. Jimbena isu katalgu dejjem naqra iktar wiesa. Sewwa. Mela, mbagħad għamiltu dan il-fashion show li intlaqa sew, qed tgħid kellek sara mimlija. F'dan il-punt inti kont diġà determinat li dan ħajkun it-traġitt ta' ħajtek? Le ta' għana dil-ħaġa kien dejjem kienet jita vera organiku, ma kienx hemm naħseb minn dak il-moment li għadnu, issa dawk huma l-goals tagħna għana hemmhekk dejjem jisu ħaġa ħanejja bl-Ingliż, one thing led to another, always. It was always Isma' la darba naqra bl-Ingliż. Ħana nikkumplementak fuq il-Malti tiegħek għax jidher li jien m'hemmx daqshekk xebħ bejn il-lingwa li titkellem inti oriġinarjament u l-Malti. Laqas xejn. Speċa stajt faċilment titgħallem l-Ingliż. Għalfej titgħallem l-Malti? Ma nafx, u qatt ma ftaħt ktib jew ħadd lesson jew hekk li bdejt nisma' bdejt nitkellem. Jien fil-bidu lingwi interessawni ħafna u dejjem naħseb jien nara pappagal in-nies jinfluwenzani anke ċertu aċċenti jekk nagħmilha ħafna man-nies ta' Kanada. Taqbad titkellem kopjom. U fil-fatt naħseb għalhekk ukoll ħafna nies jaħsbu fuq it-telefon jaħsbu li jien Charles. So naħseb kopjajt minn kif jitkellemu wkoll. Madam oħrajn naħseb li probabbli f'xi previous life kont Malti għax il-ħaġa li ħassejtni komdu daqshekk mill-ewwel hawnhekk li talimt il-lingwa mingħajr l-ebda sforz jew hekk xi ħaġa li tkun hemm. Għax mhix daqshekk komuni biex tiltaqa' ma' ħafna nies pereżempju li huma Sirjani, Eġizzjani li l-lingwa tagħhom għandha ħafna sfumaturi fundamentalment biex hija l-istess lingwa. Però nies Nordiċi li mbagħad ikollhom ħakma tajba tal-Malti bħal m'għandek inti hija rarità. U inti qed tgħid li dan ma miltux biex b'impenn espliċitu ma għax kont fi ċriki fejn kulħadd qed jitkellem il-Malti. F'dak iż-żmien kont nagħmilha ma' nies li jitkellmu bl-Ingliż manka ħafna nies li Malti kien l-ewwel lingwa tagħhom. Id-dar dejjem Charles u ommu jitkellmu bil-Malti u ommu mill-bidunet kienet tgħidlu ħankellmek bil-Malti ta' ħadd titgħallem like forketta. Li l-ek kienet tajlek. So, jien rrit nitgħallem il-lingwa għax fil-bidu kont mor nixxi ħaxix kienu jżommu li jiżjed. Għax nitkellem bl-Ingliż u għatlej. Ma tfottinix next time. So, u nara l-lingwa sabiħa ħafna, faxinani. Il-fat li hemm espressjonijiet li meta tipprova tagħmel traduzzjoni tagħhom jintilef il-meaning kompletament, naħseb jfisser li hemm xi frażi Maltija li partikolarment inti hekk tik pjaċir meta tajda? Ma nafx. Le. Probabbli jekk iktar il-qudiem f'din il-konverzazzjoni, hija ħossok interament konxu li twaqqafni anke jekk nkunu fuq parti m'għandax taqsam xejn biex dak huwa natura anke ta' din il-konverzazzjoni. Mela. Naf waħda, l-aħba minn li kollha jtik dejjem nħobb ngħidha. Għadni, sissa ma nafx eżatt xed fisser. Il-qaħba mill-li kolla t-tik, fil-sens li speċa jek jira dak il-xorta ta' persun, nasab mod fundamentali tfisser, jekk inti ċertu tip ta' persuna, biex ta' il-rizultat ta' relazzjoni ta' ek sejku. Jek speċa inti għandek karriera ta' l-inti giddib, u speċa fl-ħar u ħanerġa namela miegħek u rġajt gdibt li, fuck it bro, da l-qaħba mill-li għol. U speċa il-kuġina ta' dik il-frazi hija li qatt ma fimt għalfejn għażilna dan is-set ta' kliem għax suppost rima ma trimax. Buzobbu bli kellu d-dobba. Tipo. Buzobba. Buzobba mini buzobba, bro. Mini buzobba, tivvintax, Kenna episodju sieħ ma' Michael Spanjol, għallinna daw il-klim nivvintawhom
Apposta biex Għal-konvenjenza inqablu. tar-rima. Eżatt. Kollox Naf. insejt wara l-miliet istja. Le, ma fis-sens mhux bużobbu tajjeb li tħobbu. Ma nafx, imma billi kellu d-dobba għalija hija speċ ta' as fir-rima. Mela, ħamor lura l-affarijiet kemm xejn iktar relevanti għat-taħdita tagħna. Għamiltu l-fashion show. Il-fashion show mar tajjeb, it-tajtu sew. Umbat, ġara. Bdiet iktar il-konfidenza tagħkom, nimmaġna. Mbagħad minn hemmhekk deċidejna li ħanamlu fashion show waħedna bħala Beatrix. Dak iż-żmien eżatt kienet għadha taħt il-Beatrix label u bdejna naħdmu fuq the next collection. Diżinji, bla bla bla, u għamilna show ieħor. U di l-ħaġa mbagħad għadna għalfejn ma nagħmluhiex darbtejn fis-sena kif jagħmlu designers barranin. U nuri, isma, aħna designers, għax ukoll pala il-ħjata kienet komuni, maħna ridna nuru, isma, ċaz mux ġist ħajjat, għax għana l-idea tagħna, u ridna nikrejaw jisu dil-ħagġa pala designer approach. Kien dak li kien jiddistingwikom minn ħajjata oħrajn? Ija, naħseb you know we tried biex nġibuħ nari su level differenti li u bqajna namlu dawk il-shows, ovvjament naħseb l-isem tagħna beda jikber, ħafna iktar nis saru jafu bija. U f'dal punt qed bijaw biss minn dal-istudio u l-affarijiet tal-irġiel bqajtu tbijawhom mingħand l-exit. Kien hemm xi affarijiet oħrajn naħseb wara, ma kienx jisu xi ħaġa konsistenti. Iktar il-xogħol tal-istudio kienet mainly on order, so kif qed ngħidlek minn inti tiġi għandek bżonn xi outfit, aħna ddiżinjawlek u nagħmlu ilek. Dak kien il-xogħol. Ġieli sa frattant inti għadek qed taħdem il-Cohen jew x'għad li jismu. Jien dejjem fir-retail bqajt naħdem. Kont għadek qed taħdem hemmhekk. U l-irwol tiegħek f'dak il-punt kien li tgħin fl-sketching. Eżatt. Sketching, u meta konna namlu shows, kont nidħol fil-preparation, il-planning, u koll fil-studio, jien kont dak żmien ma konniex namlu prints, u kont impinġi fuq il-ħwejjeġ. Kont pinġi direttament fuq il-ħwejjeġ. Konna dejjem milli kellna nipprova dejjem noħolqu l-iżjed li stajna. U nerġgħu naqra l-frażi u bużobbu milli kellu id-dobba. Eżatt. Mela, il-parti ta' meta t-organizzaw dawn l-sfilati, speċa tista' taddina naqra minn dak il-proċess, speċa kif tiddeċiedi, speċa kif ħatażel il-mużika, kif ħatażel l-sfond, kif ħatażel biex taħseb huma korrelarji mal-hija tal-affarijiet li qed teżebixxi. Qed tikkrea show, qed tikkrea a mood, so once li collection tkun lesta, nibda naraw isma' what type of mood you want to create. Music li dejjem very importanti ħafna. Dak iż-żmien konna dramatiċi ħafna, nużaw mużika ta' Barbara Streisand u drama, ma nafx kif. So dawk l-ewwel shows kienu ta' dak iż-żmien xi ħaġa li ridna nikkrejaw aħna. Għandek footage ta' daw shows jew? Hemm footage millux lajt kaxxa mill-garax, nisbarazzaw, għandi ħafna tapes, VHS u all dawk il-formats li ma domx jintużaw. Naf li inti mħabbat immensament, imma jien nkun grat immens jekk jirnexxilek issib xi ħaġa partikolarment minn dawn tal-bidu hekk biex nifhem naqra l-evoluzzjoni ta' minn fejn bdejt għal fej speċ ta' fej mortu mbagħad speċ fej mraħtu. Yes, no xi ħaġa nsibu. Tkun verament interessanti. Ġifieri fil-bidu qed tgħid kontu iktar meta tgħid iktar drammatiċi, ġifieri iktar fil-kitba ngħidu on the nose. Naħseb, I mean, again, konna ukoll ħafna in a way forsi iktar free, like ma konniex
naħsbuha ħafna. Ejja, qed joġbuna dawk id-diski ta' Barbra Streisand ta' dak iż-żmien ħandoqqu lilhom għax joġbu lilna. So it was that type of, it was very personal, you know. Again, kif qed ngħid li konna mpinġu fuq il-ħwejjeġ, kienu kollox kien very personal. U fil-fatt niftakar dak l-ewwel xi kulħadd jikbi backstage, kien xi ħaġa emotional anke l-klikka tagħna. Modelli kienu ħbieb tagħna ħafna drabi, jew saru ħbieb mbagħad għax fil-bidu kellna jisna klikka ta' tfajliet, kienu kważi best friends, dejjem l-istess tfajliet, dejjem kienu lesti biex jgħinuna, ħafna drabi qas kienu jitħallsu, qas kienu jridu, dik it-tip ta' atmosfera kellna għax ġust kulħadd tant kien eċċittat li qed isir xi ħaġa hekk li kulħadd irid ikun parti minnha. Hemm dak il-fenomenu sabiħ ta' meta toħloq xi ħaġa flimkien. Fil-bands kienet tiġrili. Fejn inti l-ħlas l-aħħar ħaġa li tgħaddilek minn moħħok. Dak iż-żminijiet ma kienx importanti. Għalmin għalina kienet importanti li nirnexxielna nikkreaw dak ix-show. Issa minn fejn jiġu il-flus jew min kien imparti ħafna drabi ħadd ma kien jitħallas. It was just the fact li rnexxielna li nagħmlu dan show. Nagħmlu dan show. Dak is-sens ta' komunità fih id-diffikultajiet tiegħu ovvjament għax inti bla flus la tagħna u lanqas. Imma wkoll fih ma nafx hekk tkun nostalġiku, imma jien dak biex għadni sissa niftakar x'riħata fil-verità ta' bewl qares kellu l-garax tagħna. Però f'moħħi għadni nassoċjah ma' mumenti inkredibbli fejn inti fimt eżatt ir-ritornell tagħmlux fuq il-one nagħmlu fuq il-one and biex dak il-mumenti fejn eżilerazzjoni tremenda x'flimkien. Speċjalment meta tkun kollettiva l-affarijiet terġa' iktar u iktar eżileranti. Le, anke hemm nostalġa dak iż-żmien, kif qed ngħidlek il-modelli kienu klika ta' tfajliet ħbieb tagħna, mbagħad kien jisu wasal żmien fejn bdejna nużaw modelli ġodda. U Charles kien jgħid backstage imma it's not the same. Mhux m'għandix l-istess feeling għax dawk tfajliet ma kinux kollha hemmhekk. So kienet din ħaġa li tal-bidu it was kollha flimkien konna nagħmluha din ħaġa. U kif evolviet insomma l-istorja minn hemmhekk? Kien hemm xi punt fejn ovvjament fimtu illi isma' din ħad tkun il-bqija ta' ħajjitna. Ija, mbagħad isa kif qed ngħidlek bdejna niddisinjaw kostumi għal dance shows tal-Jada Dance Company dak iż-żmien. Kienu productions vera kbar, kienet sfida enormi fil-bidu ma jirnexxielna u konna nagħmluha. Mbagħad kien hemm show minnhom kienu ġew tal-Rai Television, kien hemm xi tim u dan nies raw il-kostumi tagħna, minn hemmhekk ovvjament ġew mill-interess, raw l-affarijiet oħrajn li nagħmlu u kien hemm l-ewwel kontatti ma' Italja. Wieħed minn li kien tat-tim kien jorganizza fashion shows Napoli, ġew Gallerija Umberto. U stidinna Umberto Eco. Probabbli dak biex biżibilju kollox toroq saqien, blokkiet tal-flats. Gallerija sabiħa jisop għal dik ta' Milan imma jżar. So stidna għal tal-fashion show u morna l-ewwel darba. Jisna ovvjament we stepped up our game għax kien hemm designers internazzjonali, so kienet ħaġa vera kbira għalina. U eċitanti. U eċitanti. Kemm kellkom ħin biex tippreparaw għaliha? Ma niftakarx. Honest. U xtellajt huma kollezzjoni? Kollezzjoni kienet iktar tgħidilha aħna ngħidu l-iktar kutur, it was iktar iktar xiex kutur? Xi tfisser kutur? Li il-bisi li fihom iktar xogħol, iktar ħin. So, jisna we stepped up our game naħseb a bit. So. Emmek. Kutur imma hija kategorija
Actually, ta' stil. Well, couture is it's the making of clothes. But jgħidu haute couture is a special category fej involvi ċertu sijat ta' xogħol. Imma in a way tintuża quite lightly. Couture. Bħala kelma sanke snit fajta iktar couture. Couture is il-verb. Ħwejjeġ għazinti għandek il-pret-a-porter li l-affarijiet tal-ħwienet li huma għal-beħ. Mbagħad għandek il-haute couture li jisa mamula shows li fija iktar xogħol, fija iktar ħin, fija iktar dettal forsi. Okay. All right. Mela, Julian, qed tgħin it-tifsira ta' couture skont, hemmhekk minn fejn x'inhi referenza? Dictionary, Oxford, definitions from Oxford Languages. Mela, skont l-Oxford Languages, in design and manufacture of fashionable clothes to a client's specific requirements and measurements. But I guess it's okay, mean ignorant. Haute couture? Or how do you say that? Haute couture. Haute couture. H-A-U-T is haute couture. Fashionable, made to measure clothes. So, skont da, couture is Made to measure. Made to measure clothes. Ma daw Ingliżi ma jifmu xej. Mela, fej konna. All right, so, tlajtu l-Italja b'dan il-collection li kien iktar impenjata jgħanajdu. Iktar elaborat, iktar diffiċli, mux xaħġa li probabli ħajspiċa jieġi manifatturat. No, eżatt, it was kienna nar iktar elaborate anka minna pala drapijiet, użajna drapijiet iktar fini. Il-mindset ta'kom dak il-punt. Sorry, il-mindset ta'kom dak il-punt. Xkien it-tir? Once li ġitkom dell-opportunità, xkontu qed taħsbu? Ma nafx, nasabaħta konna biss eċitati li di opportunità li qatt ma stennejna li ħadd iġri. Naħseb just konna we were enjoying the moment. Ridna nagħmlu kollezzjoni sabiħa biex naqtaw figura. Hemmhekk minn hemmhekk qatt ma kellna isa xi set out plan okay kana isa mmorru hekk u ħanamlu hekk. U l-ħsieb kien dejjem nuru l-isbaħ li nistaw ta' dak iż-żmien u mbagħad naraw qatt ma kien hemm ħsieb ma jista' nbijawhom jew nagħmlu business hemm jew. It was dejjem il-kreazzjoni kienet li żied importanti. Kien hemm però wkoll dan il-ħsieb li jisma' ejja nagħmlu ħwejjeġ li huma sbieħ huma elaborati huma però li jistgħu jibdew ituna identità fil-kuntest tal-industrija. Li n-nies ħarsu li jom għedu daw ta' Beatrix? Ma nafx, forsi f'dak iż-żmien kienet mhux daqshekk ċara, għax jien kolli ħassejta kien hemm żvilupp aħna meta bdejna konna nħarsu lejn actresses minn Hollywood, forsi nara l-stil antik ta' golden days tal-cinema. Daw kienu jisu l-inspirazzjonijiet. Mbagħad l-idea tal-influenza mediterranja u Maltija ġiet wara. So anka l-identità tal-brand tagħna sebnija matul is-snin ma kienx hemm minn day one naħseb. Interessanti. Alright, u mela tlajtu l-Italja u mbaġġara. Mbagħad hemmhekk kien din il-ġo Gallerija Napli, min kienet jorganizza? Kienu r-raj li qed jorganizzaw di? Le, kienet persuna waħdu naħseb xi organization asnaf. Imma kienu jagħmluha kull sena. Sewa. U spiċċajna hemmhekk. Ma il-preżentatriċi kienet Katja Noventa ta' dak ix-show li kellha programm fuq ir-Rai dak iż-żmien. Ma' Massimo Giglietti kienet show kbir ħafna. Sewa. Domenica N? Għandekun, issa jkun. Domenica, mela, itkellek Domenica N. U bat kien Casa Rajuno. Iċċekja waħda, ikteb tieħ Katja Noventa Domenica. Casa Rajuno għandekun, madonna.
Ma tantx niftakar. Kien xi tip ta' wieħed minn daw il-magazine programs li kienu jħobbu jagħmlu Taljani. U aħna konna hemmhekk u dit trid backstage ġiet tiġi wara Charles u dak ħarab lem għax minn dejjem kien jisu Kien misti? U jistaħba minn nies, ma tantx kien jaf l-Taljan dak iż-żmien u laqas jien. U kien hemm ħabib tagħna għalla dak azzjoni vedet li lek trita iqaf speech ta' u dik bdiet tgħid nistedinkom fuq il-programm bla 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 u aħna bajna allura qas bdejna nemmnu ma mbagħad riġivejna minn għandhom u vera stednuna fuq il-programm. Prime time u dak qabilna kien hemm Chanel u ħafna names kbar u spiċċajna da rajunu backstage bil-kollezzjoni u għenet jisa ħolma. Ekkod sena, għax. Ġrat minn arpjan, speċa surreali naħseb. Ejja, kienet literally like ġġara kif spiċċajnaw. U għedin fl-studios u nazlu l-music għal-bicċa tal-fashion show tagħna. So dak kien l-ewwel feeling ta' there's a world. Ġviri, fuq il-rajxu prezentajtu eventualment? Kienu parti l-istess collection li rajna l-Napli. Sewa. U il-program x'kien, ġviri, kienem numru ta' designers? Le, kien entertainment program ta' Sunday wara l-ofsenar. Sewa. So, għasna f'eżaċ kienem iżjed, imma ma dil Katja 90 f'dal-program kella il-segment tagħha li dejjem kienet il-moda. U tkellimtu waqt il-program? Tipo dertu, intom dertu fuq il-raj? Le, konna bil-qeda. Ħana konna hemm fl-studio Franz Row. Ledik Katja kienet kelmet li għalet like nova skoberta, u ħarġu l-modelli bil-ħwejjeġ tagħna. Wow. F'dak il-punt, speċa fl-istess ħin Malta x'kienet jiġri? Malta ħafna nies kienu qed jarawha. Jiġri diċ kienet aħbar magħrufa mal-Maltin. Il-komunità tagħna kienet taf li aħna ħammorru hemm u mbagħad wara wkoll ġejna lura u kien hemm ċertu nies li żgħar laħwa konna mal-ħbieb u kien hemm il-dak il-programm u rajna lilkom kemm aħna kburin. So għax kienet sorpriża ovvjament għal ħafna nies. U f'dal punt deċidejt li speċa toħdu aktar bis-serjetà għalena nimmaġna l-affari. Eżatt, u huma kienu għallulna tistgħu rridu reġgħu stednuna wara ftit, imma mbagħad aħna ma kellniex flus biex insifru, sew ma morniex, tlifna l-opportunità, dak iż-żmien kienet iebsa ħafna financially. Rġajna morna lura Napli, għamilna darba oħra, dak ix-show hemmhekk. Mbagħad ġitna l-opportunità biex nitlu fira tal-bridal wear ukoll Milan, bdejna naħdmu ma' kompanija hemmhekk, l-affarijiet ma morrux tajjeb. Bliema mod ma marrux tajjeb? Kienu għamluna ħafna wedit, aħna badna kompanija li suppost ħadu ħsieb ċertu production tal-ħwejjeġ, meta wasanna fil-fira għamlu nofsom li ftemna u ħafna skużi, so ħafna minn daw. Kif tiftakru dak il-konflitt, dak il-moment ta' kien ibes ħafna u it was żmien diffiċli għax ovvjament investejna l-flus għall-ewwel darba u you have to titalem u tikber u titalem and you move on. Kien wieħed probabbli minn daw il-momenti li kont qed tgħid li mnalla kontu intu Charles u mhux inti waħdek. Eżatt, mnalla konna flimkien u ġibbarna l-kuraġġ lura biex inkomplu. Tista' spjegali naqra aktar dan il-moment. Jien jinteressani ovvjament ħafna minn suċċess tiegħek u kif tasal biex toħloq u kif tasal biex wasalt fejn int. Però naħseb li llum il-ġurnata saret plattitudni ta' kważi, imma il-verità li inti biex ikollok speċa hemm din il-mim tal-iceberg fejn inti tara speċa l-quċċata li suċċess u l-bqija tal-batija fallimenti. In-nies dawn l-affarijiet ma jarawhomx again
minn barra, speċjalment id-dinja tagħna, kollox jidher glamour u Intom iktar u iktar terġa'. iktar u iktar, kull ħaġa li nagħmlu show u ħwejjeġ imma il-hardships hemm din u affarijiet mhux kollox imur tajjeb dak il-proġett kif qed ngħidlek tlifna ħafna flus u taqta' qalbek u tgħidejn għalfejn iżik qed nipprova kelli bżonn nagħmilha din il-ħaġa imma l-drive hemm ikun u l-drive dejjem hemm baqgħet so tkompli u tersisti and again għalhekk naħseb li għadlek industrija tagħna diffiċli ħafna, speċjalment għax tipprova kollek kuntatti ma l-lum ġurnata saret diffiċli biex tkun taf da n-nies għax aħna qegħdin ġew pajjiż differenti. So kull ħaġa li tagħmel barra you're in a market differenti, market ġdid, nies li ma tafhomx, so ir-riskju dejjem hemm u r-riskju naħseb ikbar għax ma tkunx ta' dik ix-xena hemmhekk, so jisek tidħol bħala xi ħadd ġdid. X'tallim ta' minn dik l-esperjenza? Mill-esperjenza dija u li mortu l-fiera u sibtu nofs ix-xogħol, x'tallim x'ħadd minnha? Li dejjem tmur fuq l-ewwel instinkt tiegħek li manna bżonn il-ħadd biex jaħd minna ċertu affarijiet li sampling dejjem irridu nagħmluh aħna. Daw l-affarijiet li tallimt. Li tmur l-ewwel instinkt tiegħek x'kien? Les tibda tisma' taħseb li di mhux tajjeb biżejjed. So li inti bħala persuna bħala persuna jew bħala business tintaqa' man-nies u jgħidulek miskom tagħmlu hekk u intkom għal hawnhekk titgħamel hekk u tittadatta hekk u hekk u tibda tisma' u taħseb li hekk għandek tagħmel. Imma wara tinduna li you need to stick to your guns għax ħafna drabi n-nies ikunu qed ifixkluk. U sraħ tiġrilna nasib partikolarment tiġri nasplina l-Maltin tiġrilna nar iktar jena li speċa ndaħluha f'moħħna illi xaħat li ġej minn suq ikbar li allura għandu ħafna iktar esperjenza, li allura għandu ħafna iktar kuntatti, jaf ħafna iktar x'inhu jgħid mill-istint infantili ta' kreattiv tiegħi da fl-industrija fl-industrija. U timpressjona ruħek, probabbli għax dik tiġri, ma wara tinduna li ħafna drabi talent tagħna hemm kien u l-affarijiet li kienu qed jgħidu ma kienu vera xejn jew kienu just bluff. Jien li tallimt mill-Amerika anka jafu jbijaw ħafna lilhom nifushom u aħna dejjem noqogħdu lura għax ma hemmhekk hekk xi ħadd darba għamel delivery ta' handbag fuq shoot ta' Beyoncé, fuq il-CV tiegħu. Ħadem ma' Beyoncé. Eżek il-mentalità tagħhom u aħna din nieħu minni ma naħseb anke in-ġenerali Maltin mhux hekk anzi dejjem għadmu tajjeb biżejjed jew. Mela, grazzi tal-li tissegwu il-podcast tiegħi flimkien ma' Ron qabel ma nkomplu nfakkar li hemm numru ta' azzjendi li huma vera ta' għajnuna kbira sabiex ġimgħa wara ġimgħa nkunu nistgħu nibqgħu inwaslulkom dan il-podcast ukoll. Dawn il-ħbib tagħna huma il-Quick Fix il-Maple li jfornuna bis-sourdough għalija u għall-patruni u għat-tim kollu, il-vini Capricci li jfornuna bil-whisky Jericho, il-Browns Apex Media tal-SEO 9986645 huwa il-numru ta' Derek, Kutriko nirringrazzja lil Garmin li ma nitlaq ma mmur anke mingħajru, Lee Cabs li wasluni kull fejn bżonn immur, kif ukoll l-Angelo Aquilina li fakkar li jekk għandkom xi xorta ta' negozju jew fabbrika li qed tagħmel xi ġdid u għandkom bżonn kwalunkwe xort ta' rifrigerazzjoni għandhom sistemi ferm effiċjenti u l-after sales huwa xi ħaġa ferm tajba anka għax għandhom teknoloġija li hija ferm avvanzata. Nselli il-ħaddiema ta' Angelo Aquilina mela hekk u ma nis ta' zokkor nafhom sew tħaddidna ħafna drabi. Insomma, daqshekk għal din il-parti ngħaddu issa għal bqija ta' taħdida bejni u Ron. Aratlana.
jien nħoss minna, jien u Charles konna dejjem noqogħdu lura ħafna u meta nħares lura issa nixizzik, like, morna konna hemmhekk u għadna fil-kantoniera għalfejn, like, we had every right to be there and to be loud about what we did, imma dak tkun minnek, ma karattru diffiċli. Però kien hemm taħseb vantaġġ il-fatt li qatt fil-kantoniera? Kien hemm mument pjuttost twil fejn bqajt fil-kantoniera. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar l-umiltà naħseb mhux xi ħaġa ħażina, u naħseb servik bħala n-nies naħseb ġib iktar rispett naħseb in the long run. Jien jrid ngħidlek min jola kif tgħid. The bigger they are, the harder they fall. Ta' min jola jistajħu tisbita. Li wkoll hija djoma Maltija li għandha ċertu sfumaturi li mhux daqshekk jogħġbu juni, għax qed jgħidulek il-limitar hekk. Tajjeb iżomm saqajk mal-art. Ma tridx il-limita ruħek, dik li rrid ngħid, għalhekk like xogħol żomm lura jew toqgħod kwiet għal nies li għandhom nofs it-talent tiegħek jew għamlu nofs ix-xogħol li għamilt inti jkunu qed jgħidu iktar triplu tiegħek. U ma jieħdu l-attention għax id-dinja hekk taħdem. Però naħseb ukoll hemm vantaġġ li ġieli rajt jiena speċa ġana ġieli konna nkunu f'daw il-kuntesti barra minn Malta fejn biex ħafna nies li kulħadd qed jirreklama tiegħu. Biex meta iżek titwarrab minn dik is-sitwazzjoni u tosserva tibda tintebaħ eżatt id-dinamiċi kif jaħdmu u min u verament min u isom speċa kont ninnota hekk in-nies ishom pjaneti bil-qmura tagħhom hekk bis-satelliti madwarhom dak għandu mela dak jista' jagħtik XYZ u għaw dawn in-nies kollha huma interessati f'XYZ. Mela daw ħejġibu ruhom b'tali mod li dil-pjaneta speċa konna nilabu naqra dan il-lopa. Jien ukoll naħseb I'm more of an observer. Il-whisky u l-ilma xil-preferenza? Li jien kiku ġibni drink birra. Għanna Għanna birra le? Ilma. Fil-friġer, meta konna. Għallum ilma tajjeb. Żgur? Ija. Salaħ u ċekjaw l-ilma nasib. Mela, ngdimtu fuq din il-biċċa xogħol tal-bridal wear, però xi konnessjonijiet barra minn Malta mhux xi, mbagħad mela naqbdu naqra dan it-traġit dan il-fil. Famużament, mbagħad li l-biċċi tagħkom spiċċaw fuq uħud mill-iktar nies kulturalment relevanti tal-epoka tagħna. Ariana Grande, Lauryn Hill, Ashanti, Paul Abdul, kif tiġri xaġa bħalli? Dik ġat, ħafna bad kien l-ewwel opportunity New York Fashion Week kienu kont għamil xi kontatti jien, qed inkellem xi nies għaxin ġo moħħi dejjem like ma rridx nibqa' aħna mhux ta' Malta biss, id-dinja hija miftuħa. Mill-ewwel servizz. U l-ewwel ma stajniex immorru, ma kienx il-finanzi, u mbagħad naħseb wara xi 2 years għad dis-sena tiġri dik u qdimna fuqha u we managed to do the first show in New York. U hemmhekk meta qdimna fuqha x'tirek jedi? Kellna bżonn nħallsu l-fees biex nieħdu sem fil-Fashion Week, norganizzaw li ovvjament flights, hotels, ħafna drabi tkun financially il-decision. Però huwa riskju, le? Għax inti tista' tmur hemmhekk u ma tieħu xejn minna l-affari. U ħafna draba kif qed ngħidu it's PR għax inti turi, mbagħad jiena rridu nippruvaw xi darba għax anke biex tagħmel xewwa Malta xorta tiswik il-flus, so might as well nipprova nipprovaw New York. Kemm id-differenza però il-qabża finanzjarja? Jiddependi, jek tagħmel show waħdek, ovvjament tiswika ġanka lokalment u il-prezzijiet ovvjament inbidlu anka matul is-snin, ma
meta tieħu sem Fashion Week barra, jisak M1 fee u jkun kollox inkluż, inti ġust titla bil-collection. So minn hemm minn hawn jaħseb kważi tiġi l-istess, more or less. L-ispiża tiġi l-istess, ġifieri r-riskju huwa l-istess. U tista' tieħu ħafna iktar le, ma nimmaġna milli tkun parteċipi f'dak it-tip ta' show. Ġomma jisen fetħet id-dinja għalina pala ġomma tintaqa ma' nis whole new scene, nis differenti, backstage teams, nis li jiġu għax-show, emmek l-Amerika famużi li celebrity cultures, u kull show u ma jamlu l-met li jkollhom front row ta' xertu personaġġi li jkunu popolari u tintaqa ma da kollu. So kienet għalina eċitanti ħafna u bdejna nintaqaw ma diversi bin-nies, il-brand tagħna bdiet intlaqat differenti minn ġenerali, kif in-nies tħarsu lejha. Jisek automatikament tiġi xi ħaġa li mhux ġust Maltija, internazzjonali. So għalina kienet. Inti tgħid kif tħarsu lejha u mbagħad in-nies Maltin? U koll. Is-suq Malti. Pero anka nis barranin, because once li jaraw li inti not just fil-pajizek ma u koll għamil shows postijiet oħrajn, il-perception timbidel tal-brand. U kif kienet qed tintlaqa l-brand? New York, meta kontu New York, biex ta' Għana dejjem kellna feedback tajjeb ħafna u koll il-fatt naħseb li konna minn Malta automatically tikreja kuriosità. Konna nużaw elementi tal-inspirazzjoni Maltija li naħseb għal meta ma tkunx taf bija, tkun fil-udjenza inti qed tara libsa, ma mbagħad ċertu detail kien hemm storja warajja, so anke meta bdejna nitkellmu n-nies intervisti, tibda tispjega, tikrea interess, għax ma kien hemm l-ebda brand tiġi minn Malta u kellha l-istorja li kellna aħna. So naħseb it always worked in our favor. U ma bdejna nagħmlu kontatti, kont diġà smajt, ovvjament nies bdew jgħidu biex tikbru tipprova taqbad PR jew publicist, again. Spejjeż, dejjem spejjeż. Il-publicist jitħallas biex ta' għax-xogħol li jġib jew jitħallas retainer fees, l-Amerika kollox bir-retainer fee, so meta tagħmel decision ta' xi ħaġa tkun lest li kull xahar tħallashom ċertu ammont ta' flus. Mbagħad aħna kellna opportunity smajna bil-PR agency li xaħat għalli they're very good, jġibu ħafna celebrity praisement, bla bla bla. Plejt għajd naħseba, ma minna xejn fuqa, but għajna ma Derek Warburton kien ġi waħda mill-shows tagħna meta konna New York u dak kien diġà jisu figure nara famuż fi xena hemmhekk. Famuż għal xi imam? Stylist, just stylist, celebrity, Celebrity stylist, biex kien magħruf għax kien stylist u. U wkoll kien jaħdem għal xi magazines bħala editor. Sawa, okay. Sirna nafuh, darba minnhom kien ġi Malta u bdejna nitkellmu kif ħan tal-brand, kif xan għamlu, kelli l-opportunity għatlu fuq da showroom għalli daw nis vera tajbin, naf min jaħdem magħhom, kellhom riżultati u basically għal biex l-lum ġurnata nis ma jħarsux x'tagħmel eżatt ma min qed jilbes il-ħwejjeġ tiegħek dik saret li żied importanti. So jisa dik kienet decision li għatejja nipprovaw għadi. U bdejna naħdmu ma dal-PR team hemmhekk. Għalkemm mhux fenomenu ġdid speċta li n-nies iħarsu li isma' min iktar fis-soċjetà tagħna għandu ċertu status u libes ċertu ħaġa. Darba kien hemm dal-istajs Worth, House of Worth, ċekkja waħda. U insomma, u l-istorja kienet tirrivolvi madwar
da Worth li kien The House of Worth, eżatt. Li kien perswada insomma l-ewwel. Iċċekki waħda minn hekk kienet il-prinċipessa ta' Franza, xi waħda mill-prinċipessi ta' Franza, mal Crown Princess. U ġifieri dat ngħidu 1800s or early 1900s Marija. Early 1900s or late 1800s. Anyway, li dawn ukoll biex ta' l-istorja kollha kienet li kien hemm da l-stylist li kien perswada lil mara biex tmur tħabbat għand il-prinċipessa biex il-prinċipessa tilbes mill-ħwejjeġ tagħhom u eventwalment ġi fundat dan il-House of Worth. Jiġifieri aħna minn dejjem hekk. Eżatt, anke il-fashion houses kienu forsi qabel kienet rridu jilbsu kif qed tgħid inti il-royalty jew il-royal households u hemmhekk kienu jieħdu name u mbagħad in-nies iktar komuni kienu jitħajru għax il-reġina li b'sedek. So minn dejjem naħseb hemmhekk kienet. Fizmina kienet l-Air Jordans pereżempju, jew il-Woowear tal-Wu-Tang, speċjal naħseb il-bniedem hekk magħmul fl-aħħar mill-aħħar għandna daqsxejn herd animals ukoll. Ġifieri li inti tara l xi ħadd li soċjalment għandu status iktar għoli minnek u forsi tammiraħa xi raġuni oħra jasbuħija tiegħu għall-karizma tiegħu u forsi kollu xi talenti. U dak li bess dak it-talib appoġġ, ma naħinx bħalu dak it-talib appoġġ. La storja vera interessanti, ma sifx li inti metla taħħad l-istorja tal-End One. Ġismajt bieħda dal-slipper dik kienet linja ta' żraben tal-basketball jisma' End One. U dawn insomma basketball kienu grupp ta' żgħażagħ li rridu jagħmlu basketball sneaker. U kienu l-ewwel investiment li ġabu li kien imdaqqas id-deċdew insomma li iniedu dan il-sneaker partikolari u irnexxilhom jipperswadu top draft tal-NBA, ġifieri kull sena inti kollok id-draft u l-iktar draft huwa il-players li ġej mill-college ħajsiru professional. L-iktar draft huwa li irnexxielu jipperswadu jilbes dan iż-żarbun. Ovvjament kien hemm ħlas kbir biex isir biex tax-xogħol. Alla dal-ostra player joħroġ jilab, insomma, wara xi 5 minuti fuq il-kort biż-żarbun ta' daw iż-żewġ żgħażagħ vera entużjasti ħelwin u b'ħafna talent, jaqbes għal rebound jaqa' u jikser siequ. U l-istorja tibda hemm, insomma, mbagħad minn hemmhekk daw speċa ridu jifmu kif issa ħajrnexxielhom jirpiljaw minn daqqa enormi bħalik u hemm dokumentarju ta' Netflix minn fejn twilet eventwalment twilet il-kultura tal-street ball minħabba dawn iż-żraben. Għax dawn baddew jorganizzaw it-tournaments tal-street ball. So għanfut il-dokumentarju. Jeżistu videos, vera interessanti ħafna. Ma nsejt jismu dokumentarju ġuri jek tista' sibli l-istorja tal-End One x'kienet ħalli minn ikun qed jara jmur u jagħtiha titwila. Mela, dan il-ħabib ta'kom Derek perswadikom li jisma' tkun idea tajba li tmur taħdmu ma' dan il-PR. Basically kien qal get your shit on those bitches. Those were his exact words. No disrespect to any of the bitches. To shit or bitches or anything like that. He meant it in the nicest possible way. Exactly. He meant it in the way like people need biex jridu jaraw il-ħwejjeġ ta'kom. U hekk tiġi. U hekk ġrat. Eżatt, u hekk ġrat. Aħna bdejna naħdmu ma' dawk u l-ewwel star li jażel li jilbeż il-ħwejjeġ tagħkom minn kien? Again, ma nafx. L-iktar darba li tiftakar li naħseb waħda minn l-ewwel kienet Ashanti kienet libsa minn tagħna marret fuq The Real talk show u libset waħda kienet libsa qasira bil-stripes u bil-balconies. Bil-print tal-balconies. Tal-balconies, alright, so. Il-galeriji. U kienet marret fuq dal-show kbir emmek. Kienet waħda mill tal-bidu. Min kienet il-bidu eżatt ma nafx, għarftu nara. Ovvjament, nimmaġna f'dak il-punt, il-perspettiva tal-Malti dwarek ukoll inbidel.
Iva, Dwarkom, dwar il... Yes. Again, kif qed ngħidu n-nies iħarsu lej l-affarijiet li once li ċertu nies jilbsu meta l-ħaġa tiġi internazzjonali, in-nies jibdew jħarsu lejk differenti. U naħseb Malta għal żmien twil prodott Malti ma kienx kif tgħid apprezzat ħafna. Sewa. Kien hemm ftit nies li kellhom apprezzament, imma il-general feeling naħseb kienet dejjem ta' xi ħaġa minn barra hija aħjar minn xi ħaġa Maltija. U dik li kellna fil-bidu kienet parti mill-istorja tagħna li dejjem bqajna niġġieldu biex nuru isma' aħna qegħdin hawn, prodott tajjeb u m'għandna xejn inqas minn ħadd ieħor. Fl-impunt stajt tagħmel din l-avventura il-xogħol tiegħek ukoll? Fl-impunt, ma nafx, jien bqajt naħdem full-time jobs differenti min twil ħafna. Dejjem kien ovvjament kellna bżonn dik il-security ta' paga wkoll. Imma mbagħad meta ftaħna l-ewwel ħanut kont għadni naħdem, mbagħad tieni ħanut. Meta kontu ftaħtu l-ħanut il-belt? Il-belt, mbagħad kien wasal żmien li bdejt ngħid issa ma nistax nagħmel tieni. Basically kont qed nagħmel kważi 2 full-time jobs. Kont il-full-time job tax-xogħol tiegħi, kont merchandiser, buyer fil-ħwienet u kelli Charles & Ron ukoll. Imbagħad kelli nagħmel decision li isma' hija u l-ewwel ħassejt li rrid nara hekk nagħti il-100% tiegħi fuq Charles & Ron irridu naraw fejn nistgħu naslu biha. Tafx ma badniex ma spjegatlix kif mort minn Beatrix għal Charles & Ron? Meta bdejna l-ewwel shows l-Italja, l-ewwel darba tlajna bħala Beatrix. Mbagħad kienu qallulna isma' Beatrix nara ma tindunax li jintkom tim ta' żewġ irġiel warajja għalfejn ma tżidux isimkom jew tagħmel aktar ċara ta' min hi l-brand. So għamilna Beatrix by Charles & Ron. Sewa. Mbagħad wara ftit we dropped the Beatrix u ditta ġiet Charles & Ron. Sewa. Ma wkoll kienet isa jien ħassejt ukoll proċess ta' konfidenza, like fil-bidu tikreja wara isem biex tagħmel ismek fuq xi ħaġa li qed tagħmel ukoll it's a decision almost like isma' issa kbur biżejjed li dik li konet ngħidu fuq il-konfidenza li spiex ta' fl-aħħar spiex li tista' tistaħba wara ditta spiex ta' huwa mod imma mbagħad li f'daqqa waħda ħanżewweġ ismi, spiex ismi li tinġorru għall-bqija ta' ħajti, jekk il-ħaġa ma taħdimx. Kollha konsegwenzi spiex ta' għat-tul. Fil-impunt fimt li di qed taħdem spiex żgur qed taħdem. Fl-impunt, ma nafx. Ovvjament l-entuzjazmu tan-nies u l-popolarità tinduna li kienet tikber bil-mod u fil-fatt meta morna mbagħad meta ftaħna l-ħwienet tinfetaħ għal xi ħaġa oħra. Jien naħseb l-ewwel darba li bdejt ngħid xi ħaġa tiġri, il-mentalità inbidlet meta konna għamilna xi warehouse sale fl-ewwel ħanut li kellna u n-nies ġew bil-ħġarhom kellna queue sa barra nies jistennew kważi jiġġieldu għal ħwejjeġ. F'dak il-punt bdejt ngħid naħseb isna wasalna ġew xi punt fejn il-brand ġiet aċċettata kompletament u vera saret xi ħaġa li n-nies iridu jkunu parti minnha jew. Llum il-ġurnata hija aċċettata immens fil-kultura popolari Maltija, speċjalment intom parti ċentrali mill-kultura popolari tal-pajjiż.
Xtaqt nistaqsik naqra iktar fuq ir-relazzjoni tiegħek ma' Charles, biex il-massima hija biex taħdimx, biex tħallax il-ħajja privata mal-ħajja tax-xogħol. Biex għax inti naħseb li raġuni li speċanti fl-ebda punt ma tista' taqta' miż-żewġ affarijiet. Jisu ħaġa waħda, għax aħna x-xogħol u ħajjitna jisa l-istess ħaġa. Sewa. Tanti parti minn ħajjitna li xi kultant diffiċli biex taqta'. Imma għandek ix-xewqa li taqta'? Ikollok ix-xewqa li taqta'? La, li nara importanti li ikollok bżonn dak il-ħin li tirrelaxja, li tieħu l-ħin għalik innifsek fej tibqa' moħħok f'stat li huwa tajjeb u mhux stress iżejjed. Imma speċa x'dit tiġri li moħħti jiena nikkrea moħħti. Speċa allura li qed nistaqsi biex meta tpoġġu fuq il-mejda tal-ikel. Poġġejtu u tirrilassaw. Kemm hu komplikat għalik biex ma taqbadx titkellem fuq ix-xogħol? Ma tantx isni naħseb fuq, tanti hija ħaġa normali għalina. Ikun hemm forsi ikla fejn ma nitkellmux fuq xogħol, nitkellem fuq xi ħaġa oħra, ma jkun hemm ikla oħra fejn xi ħadd jgħid ma kellna nagħmlu hekk jew isna għamilta di jew meta sew tanti hija parti minn ħajjitna. Li ma naħsibx li nafu mod ieħor. Hemm affarijiet oħra li għandkom interess għalihom speċ ta' bejnietkom? Naf, nħobbu nsifru, nħobbu l-mużika, nħobbu id-dar. So, dawk naħseb. Għax 30 sena relazzjoni, 30 sena ma jgħofni din, Ija. 6 miż-żewġin, 8 miż-żewġin. In 2015, so... 8. Naf iktar minnek. Jien vera ħażin fil-numri u fil-dates. Charles ikun jafhom eżatt kollha, ma jien dejjem naħseb unħares lejh ġibta tajjeb. Jien imbagħad wkoll. Imma hemmhekk xi tip ta' ma nafx x'kell kif wasaltu biex kellkom daw 30 sena ta' relazzjoni li qed nassumi għadha b'saħħitha u ta' ħajja professjonali li għada. Max dejjem għamilna kollox flimkien dik li kienet, isna il-ħajja tagħna privati u anke professjonali bqajna dejjem bl-istess skop. Flimkien kellna l-iskop tal-business, flimkien kellna l-imħabba għal-moda, li nikkrejaw, nagħmlu affarijiet, l-eċitament tal-fashion shows, tal-opportunities. Dejjem dik il-ħaġa kienet parti minn ħajjitna. U koll, aħna intqajna konna għadna żgħar, jien 20 kelli, jien 21 meta movie għajtaw, ma qatt ma waqafna ngħixu. Jien kont nara ħafna nies meta jintaqgħu ma' xi ħadd daqqa waħda l-ħajja tinbidel kompletament, jifqu joħorġu għax aħna isna għajna dejjem ngħixu ħajja eċitanti, konna noħorġu mal-ħbieb, imma kull ħaġa li konna nagħmlu dejjem flimkien. Nsifru mal-ħbieb, ma mhux wieħed, flimkien. So, naħseb dik Skont nejn min-nies li sibtu avventura romantika u ma nafx deskrizzjoni l-oħra, speċjali li fl-assjem tagħha tagħmel il-ħajja li tagħkom. Għatem avventuri oħrajn li għadek titmur is-sus warajhom? Avventuri oħrajn. I mean, ovvjament fil-dinja tagħna tax-xogħol għataw ħafna affarijiet li jistgħu jiġru u li nistgħu nagħmlu kieku. X'inhi x-xewqa ma? Asnaf, ma tantx ngħid għandi xi ħaġa setjata. Again, forsi qabel kont ngħid nixtieq li l-ditta tagħna tikber mad-dinja kollha u nifteħ wienet, imma llum il-ġurnata ġejt li jisu
mux li ġed importanti. La, li nibqa nkun happy bil-xogħol li qed nagħmel, hekk tiġri, well and good, imma mux ħanaħdem u nistinka u nirriskja kollox biex nagħmel da. So, again, nipreferi nħalli bdil flow li dejjem morna ħaġa għall-oħra. If the opportunity is there, nideċidu noħdu jew le. Ma Taħseb li għat għandek fejn timraħ bħala artist? Iva. Emma ferx tiskopri dwarek innifsek artistikament? Ija, naħseb. U jien għad ma nkun kontent 100% billi namlu, anka meta l-aħħar kollezzjoni li namlu, dejjem tkun il-favorita, tkun l-iktar ġdida, ma dejjem nara misna bdilna hekk, jew misna bdilna hekk, u tibda taħseb for the next one. Jien kont impinġi meta kont iżgħar u għadni tal-lum ngħid misni nerġa' naqbad nara l-arti, ma s'issa għadni ma għamiltux. Anke għax intom l-Olandiżi għandkom kultura kbira ta' nies li jpitru, tajtu ħafna lid-dinja. U naf li naħseb ma nafx meta, ma ħajġi żmien fejn ħanerġa' naqbad l-arti, naf ċert, imma s'issa għadha ma ġratx. ħatħalli tiġi b'mod organiku, jew naħseb. M'intix qiegħed fit-tex li tnaqqas mill-operat, per eżempju, biex ikollok naqra iktar opportunità tipprattika. Le, għalissa minn again il-xogħol jirrikjedi ħafna ħin bħalissa still. Imma qed tambar f'moħħi li misni nagħmel nhar. Ila tambar f'moħħok? Minn dejjem, ma dal-aħħar nhar iżjed naħseb, ma nafx għalfejn. So jista' jkun li ħadd toħroġ telwat. Tajjeb. X'tal hekk. L-impriża naħseb fih l-impenn kreattiv tiegħu li l-kapaċità li toħroq u anke li tistruttura kif għandha taħdem l-impriża u kif għandek tippożizzjona ċertu affarijiet, naħseb dik hija sabiħa u interessanti u anke interessani. Però mbagħad hemm isu hemm dak li l-proċess estrinsiku minnek. U mbagħad hemm l-art li qisha ġialek tħares ħafna iktar il-ġewwa u għalija dik hija l-iktar esplorazzjoni interessanti. Però trid il-ħin għalija, speċi attivament fittex il-ħin għalija. Again, anke wkoll bħala kif nikkreaw aħna jisa tikkrea mod ta' xi ħaġa li parti mill-brand ukoll trid il-kreat mhux tikkrea eżatt kif tixtieq inti, għax hemm dik aħna jisna kreajna brand li jisa tittamel sens f'dak il-kontest. Xurant nejt kiku għandi l-ħin nikreja xi kolazzjoni kompletament b'isem differenti u tkun free li tagħmel li trid basically. Kemm ilek tagħmel kemm ilek kommess biex dejjem tipproduċi kollezzjoni għal b'dan lan? Kemm il-sena għamil ta' di? Asna meta bdejna naħseb ma qtajtux? Fl-ebda punt ma ħadtu pawża minna? Ma naħsibx sa, dejjem. U li kollok tapplika ruħek artistikament, ġviri ukun ukoll fil-qasam tal-ħwejjeġ? Naħseb ta' l-arti toġobni kif għadna, naħseb kiku stajt I could have developed that side of myself ukoll iktar. Imma mbagħad meta tiġi id-dinja tal-moda toġobni, ħdimt kif jgħid ngħid fir-retail, għamilt merchandising, buying, so l-industrija tal-moda toġobni ħafna. Hemm xi ħaġa li Bejn huma kellek xi stilisti hekk li kienu ta' aspirazzjoni għalik?
Kien hemm ħafna, I mean, jiena nammira ħafna n-nies anka drabi fejn forsi l-istil mhux eżattament li joġob li ma l-admirazzjoni jkun hemm għal xogħol li għamlu għal business li kreaw bil-talenti tagħhom. Imma Alexander McQueen kien wieħed wieħed li kien jinspirani pala talent u pala disinjatur ukoll f'dak iż-żminijiet kien jagħmel affarijiet li ħadd ma kien jagħmilhom. Waqt li ħafna mill-fashion it's always dejjem inħarsu lura, dejjem tsib xi referenza ta' xi ħaġa li diġà sar. U l-moda ġeneralment hija hekk, imma hu kien jikkrea affarijiet li ma sarux qabel. Kien moħħu ħafna iktar naħseb kif tgħid kelma avant-garde forsi dak iż-żmien. Imma għaw ħafna li namirhom bħala fashion houses. Balenciaga fil-żmien li kien hemm Cristobal Balenciaga, designer oriġinali. L-lum ġurnata hija fashion house kompletament differenti, ma di għat ma fim, tal-Balenciaga tfakkarni f'ġaġa għand ħabib tiegħi David Greg Kurpani, ma nafx tafux, jikteb mal-Lavin, u da, insomma, da hekk darba kien per eżempju għalli la taf short night minn il-Balenciaga, u per eżempju darba ordna x'tib ta' basket li fil-verità kull ma kien borza ta' żibel. Familjari ma' Ija. U ma issa jagħmlu ħafna id-dinja tant. X'kun il-ħsieb wara mhux minix nifhem. Jien naħseb il-ħsieb hija llum il-ġurnata ngħixu ġew qisu d-dinja fej ħajp hija kważi kollox. U kważi qisu it's like an ironic way of saying isma' jien ħan ikkrea dal-Sugarman. Palissa ħarġu like dublet mamul Sugarman, just Sugarman imdawwar. Imma d-dinja li qed ngħixu fiha bil-hype hawn nies li jixtruha. U ħafna nies ovvjament jgħidu ma nistax nifhimha. Imma asna xi ħaġa kulturali li tgħid. X'taħseb imma li inċentiva il-ħabib tiegħi li jixtrih? Għax perswas li dak ix-Sugarman għandu żgur pereżempju. Ma nafx. Per eżempju, darba tiftakar kien hemm din il-tendenza tal-papoċċi tal-Lidl. Ija. Tipo kulħadd irid imur jixtri l-papoċċ tal-Lidl tiftakar di? U kulħadd għaddej bihom il-Lavin Malta. Speċa xi enimma li jimxi mod ma nistax. Jien naħseb ukoll xi ħaġa li tant huwa komuni jew kważi banali jsir xi ħaġa sabiħa. It's almost jisu xi ħaġa li tara kera, normalment xi ħaġa li konsidrata kera tsir xi ħaġa sabiħa u taħseb li l-kruaws buħija huma affarijiet oġġettivi? Iva, naħseb. Li nara jien sabiħ ħadd ieħor probabbli ma jarax sabiħ. Mela inti taħseb li huma suġġettivi mhux oġġettivi mela? Ġifieri jiena u inti speċa li naraw ix-xemx tiela kulħadd ħajara sabiħa spiex ta' pereżempju. Le inti temmen li hemm affarijiet li jien nista' nara interament atroċi u inti tista' tgħid le kemm sabiħa dik. Nemmen. Again, nitkellmu fuq di tip Balenciaga hija l-eżempju ċar li zanka kif jippreżentaw fashion shows ħafna nies probabbli ħarsu lejha u jgħidu l-aħwa xi krwa. Walli hawn nies li ċfaqa kemmu cool, kemmu differenti, kemm toġobni. Jiena intuittivament naħseb illi fil-verità mhux iż-żbuħija li jkunu qed jaraw in-nies li jiddeċidu
ikunu parti jixtru dawk l-affarijiet u jkunu parteċipi f'dik il-komunità. Naħseb hija aktar dan is-sens ta' li nirrifjutaw speċa dak li speċa istituzzjonalment kollha naħsbu li huwa sabiħ, speċa hija dan is-sens kbir li tkun parti minn xi ħaġa li hija fl-essenza tagħha counter culture. Naħseb dik ħaġa li inti forsi kif tgħid inti li l-massa jara sabiħ għaw nies li jixtiequ li ma jkunux parti minn dik il-massa. U dik it-tihom by not belonging they have a new sense of belonging, which means that as a species we just need to somehow be loved and accepted and tolerated. All right, on that, fuq dik il-nota, għandix mistoqsijiet issa minant il-Patreon stana għalik. Pero jek ma jimpurtax, ħaniħu pawza zaħira urinali, sammur nid-depozita ftit likwidu. Ġejlu għarda l-waqt. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Emmor lura għall-istorja ta' Charles and Ron as told by one Ron Van completely lost it. U kważi għata fil-bidu. Fammar sħal careers, borċ. Aħna meta tħalna għal Civil Union, morna hemm fil-uffiċċju biex nirreġistraw, bla bla bla, u għat ma tkellimna fuq ismijiet jew hekk xejn. Għana jitna ħana firmaw il-karti u saqsidna il-kunjom, x'ħat għamlu? U ħares lejna xulxin, x'ħana għamlu? U dik għalet kiku, il-ċarż għalet kiku, nżom tijak, għax tijak vera komun. Jow tista nżommu t-tnejn, ħatlu għamet tkun ferm, nżommu t-tnejn. U barra fa Marsa Karizit il-borċ ġifiri, ma dak il-ħin ma realizzajt kem ħatta affettu affarijiet, u xken ovvjament nbidlu kollox, kull reġas, konnaf, kontu baw brijat koflox. Għax kienet ħessel kbir. U issa tant ġi twili, anka meta mmorru f'xi flight, dejjem bi problemi, għax ma joqgħodx u jaħsbu li l-istess persuna li jgħidulna inti diġajjat fuq il-flight. Dan huwa fenomenu Olandiż li kull hemm kull jom id-daqshekk twal. Mhux le, anke għal-Holland mhux daqshekk komun il-kunjum. Xi tipprova nelenka speċa Clarence Seedorf, Gullit, żewġ sillabi. Le, mhux daqshekk. Aw hemm ismijiet twal ma naħseb tiegħi mhux daqshekk komun. Il-patruni staqsu midġuba minn daw l-screen protectors favulużi li jagħmlu biss il-bib tal-Quick Fix ġewwa ħażebbuġ, iċemplilhom, jagħmlu pick-up, jagħmlu delivery l-istess ġurnata, indistruġibbli. Isom insomma, forsi għaraw tfall dal-podcast. Mela, hija l-patruni staqsu jiena Ron, minn il-Quick Fix. Artlana. Mela, ħan istaqsik l-ewwel mistoqsija minn l-ewwel patruna tagħna. L-ewwel patruna tagħna isma' Antonella Muscat. Antonella Muscat hija dik il-fotografa li kienet hawnhekk li toqgħod l-Ingilterra. Jekk Londra. Londra. In-naħa ta' fuq ta' Londra jidhirli. Mela, issa jekk assolutament ma redet bl-ebda mod tkun tajt lid-dinja fejn qed qatta l-bqija tal-eżistenza tagħha u aħna x'andarnija. L-Ingilterra, Londra, il-naħa ta' fuq ta' Londra, kantuniera l-bot minn fejn jilagħbu l-Arsenal, ta' fejn jilagħbu l-Arsenal dak Mela, Antonella Muscat, first of all, congratulations on the hard work on the brand and your increasing exposure in LA and New York. I understand that part of your production is based in other countries.
That probably helps with keeping prices accessible for Maltese, which is great. Are you looking at growing the traditional skills in lace, knitting, etc., and making a fully Maltese product at some point down the line? I know you have engaged with the Who Made My Clothes hashtag, and it was great of you to be honest with provenance. Hopefully all the designers will be as honest in the future. So, missu żewġ mistoqsijiet waħda hija biex ta' osservazzjoni etika. Sewwa. Mbagħad l-oħra hija biex din il-mistoqsija jekk għandkom x'dan it-tir li b'xi mod tinkorporaw il-bizzilla, il-knitting xi ġib bil-Malti. Xjata. Le, knitting da li tagħmel bis-sufa. Spanjol. Tajjeb li għandna Spanjol on speed dial. L-ewwel kellek tisib l-istilizmu ma wiġbekx. Il-ghost ma batlux, għalfejn ma batlux. Għax qed nagħmel biċċa xogħol oħra. Ma nafx il-kelma knitting tal-laqqas. Mela, hu paċenzja ġajel, tista' tkun inti l-fact checker la darba da ddeċida li ma jagħmel xogħol lejla. Mela, ħammor fuq il-Google Translate li assolutament in-nitjar aħar u issa. Mela, lura għalina, bro, skużani. Mela, mistoqsija numru 1. Hemm xi tir illi Charles and Ron jinkorporaw fil-proġetti tagħhom bizzilla Maltija? Kenna proġetti u dizinji fej diġà inkorporajna l-bizzilla Maltija. Konna għamilna libsa għal Commonwealth Fashion Exchange u kienet il-blouse kienet parti mamula mill-lace minn Għawdex, il-lace oriġinali. Il-problema ta' dawn l-affarijiet huma il-lace saret rari u anka min jaħdimha u jieħu ħafna ħin. So anka l-prezz tiegħu Jisir esorbitanti. Eżatt, madu xerħi. So biex inti biex tbieħ prodott li għal prezz aċċettabbli, sar diffiċli. Għana dejjem provajna natu push dawk l-arti l-snajja l-Maltin, anka Ganutel użajna fil-kollezzjonijiet, fil-jewelry. Man bat Mux kun realistiku. Eżatt, mux faċli biex tagħmel xi ħaġa kommerċjali minna. Il-produzzjoni tagħna naħdmu f'pajjiżi oħrajn għax ovvjament ħafna production m'għadux isir hawn Malta. Il-handbags il-maġġor parti għadhom magħmulin lokali, naħdmu ma' factory hawnhekk, so gburin li nistgħu nagħmlu dak ma fil-ħwejjeġ diffiċli. Ovvjament il-kollezzjonijiet għal runway jisiru fil-studio tagħna, imma mbagħad production naħdmu ma' pajjiżi differenti, l-Italja, Indja. L-Italja għatli? L-Italja, l-Ingilterra, Turkey, Indja, China, skont il-prodott. Sawa. Li speċa huwa sorpriża lija li speċa kif huwa iktar commercialment viabli li pereżempju tipproduċi xi ħaġa l-Ingilterra milli tipproduċiha Malta. Economies of scale ikun qed ikollhom il-fabbrika li tkun qed tipproduċi. Eżatt. I mean inti biex tagħmel ċertu production trid ikollok ċertu magni, trid ikollok production facility. U li għaw Malta ma teżistix unless li aħna kien hemm ħsieb years ago li forsi namlu factory tagħna stess. Imma mbagħad tidħol ġo operation kompletament differenti wkoll. Manifattura. So jien kont dejjem dispjaċir kbir li kienu ħafna factories li għalqu. U dak iż-żmien dejjem kont ngħid għalfejn ma ġabrux nies sinerġija, designers bħalna, għatu new life into existing production lines. Imma dik qatt ma saret, għax ovvjament il-production għawmata saret għoli ħafna u kollox mar ximkien ieħor. U taħseb li ma jeżistix ġejjieni fejda li qed ikun fattibbli li l-manifattura ssir f'Malta?
Kollox tista' ma kif qed ngħidlek operazzjoni enormi. Għaw xi tessuti li għadhom jinħadmu Malta? Niftakar pereżempju darba kien hemm żmien fejn pereżempju kien hemm il-fabbrika tal-ġinżijiet. Le, ma dawk ma domx kollha. Le. Le, dawk kollha għalu. Sewa. Mela. Waħda mbagħad kif ngħidlek naħdmu ma' kompanija India. There's a small company, għaw mara kienet bdiet il-kompanija tagħha, jien kont intqajt magħha kienet qiegħda taħdem ma' xi ħadd ieħor u jien flimkien jisa bdiet il-kompanija tagħha u aħna hawnhekk. So jisna naħdmu jitfit. So tgħid, yes, it's in India, ma aħna fl-istess ħin. Hemmhekk qed ngħinu dil-mara dik il-business u hemm team ta' nisa u rġiel li jaħdmu hemmhekk. So ġieli mortu tiltqajtu magħha. Iva, morna hemmhekk. U fil-fatt semmiet li Who Made My Clothes, aħna konna open u orejna li aħna naħdmu ma' dil-factory u jien nara xi ħaġa sabiħa u again, ma nara l-ebda mod li nista' li rrid naħbija jew hekk. Għax again, this is kif naħdmu aħna u fl-istess ħin huma qiegħed tibni l-business tagħha hemmhekk. Qed tagħti kummerċ il-madwar. Għadek amment kemm timpjega nies pereżempju dil-mara? Naħseb kellha xi 15-20 li jaħdmu hemmhekk fuq il-magni. Ma ovvjament jivarja skont il-production levels tagħha u hekk ikollha klijenti oħrajn barra lilna. Tajjeb, mela, il-mistoqsija li jmiss ukoll mingħand Antolella li toqgħod 41 Finchbury Row. Dik il-telephone number. Instagram handle huwa. Second question, finally, batula ta' ġi. Tkun qiegħda hekk għalla taħt xi witness protection program hekk uħxejna kollox. Mela, yes, all of this. I get paranoid very fast. Mela. Second question. Finally, the fashion industry is changing to focus on sustainability. Do you have any plans on using alternative materials made from natural fibers such as organic cotton or corn and banana, recycled trash, etc.? What about your thoughts about embedded carbon? Okay, so let's answer the first question because the second one, so these are 4 questions. Mela. 4 questions. Now, question 3 is, do you have any plans on using alternative materials? Iva, u kol aħna nipprovaw nkunu open għal-bidliet li hemm fil-produzzjoni. Il-realità li sustainability ħafna drabi tfisser għal-kompaniji iktar spejjeż. Mhux ovvjament. U dik il-realità u l-problema li nitfaċċew because mbagħad ħafna drabi il-konsumatur mhux lest li jħallas dak il-prezz jew differenza. So hemmhekk dik naħseb li hemm dik hija attenzjoni li teżisti speċi dawk iż-żewġ konsiderazzjonijiet. Eżatt, u again il-consumer jiddetta fl-aħħar minn l-aħħar li xi nistgħu nagħmlu aħna. Taħseb li aħna kellna każijiet fejn fil-kollezzjoni għandna affarijiet magħmuli bil-linen jew organic cotton. Ovvjament il-prezz ikun iktar għoli, imma tinduna li l-konsumatur mhux lest li jħallas dak il-prezz u hemmhekk tibda teħel. Konsensasi jekk sarx esperiment spiex, no? Iva. Nippruvaw nkunu konxi, nippruvaw fejn nistgħu ovvjament you try and be as much sustainable as possible. Aħna li għandna tajjeb pers li naħdmu ma dal-factory li huwa żgħar, wastage ma tantx ikollna, overproduction ma tantx ikollna aħna. So mhux li jibqgħu thousands of pieces li ma nafux ħanamlu bihom. Il-produzzjoni tkun vera determined għal dak is-season u meta jifda l-drappijiet nipprova nħolqu xi ħaġa mill-fdalijiet ta' drappijiet. So again, hemm dik it-tot dejjem jagħtem u anke jien
estaċ naħdmu fil-industrija fej kważi tgħid hija xi ħaġa li nista' nkburi xi ħaġa li nafu li d-dinja tipproduċi tant ħwejjeġ, tant aw ħela, tant qed inħammġu id-dinja. So it's kwestjoni valida ħafna u li qiegħda fuq moħħna, ma fir-realtà il-realtà qiegħda li it's. Kif għandek ħsieb ta' kif l-industrija tista' ttejjeb? Ir-relazzjoni tagħha mal-ambjent. Jien dejjem ngħid hekk ma tridx hekk trid tkun sustainable titala l-bib. Jekk trid tkun sustainable trid tagħlaq il-bib. Ma tridx tipproduċi, ma tridx tbieħ. Għax id-dinja li ngħixu fija li krejna li anke prodotti kollox pakkjat, kollox everything has traveling time. Anke ħafna kumpaniji kbar li jgħidu sustainability għamilna hekk, ma mbagħad fil-proċess tant isiru affarijiet li huma sustainable xejn, li inutili li tajjat li użajt l-organic cotton, hekk dak l-organic cotton trevli għad-dinja kollha fuq arjuplani fuq affarijiet li you know, so it's sustainability jew tkabbar in-naċ ġo field fejn toqgħod inti u tinnitja l-sweaters u l-realtà id-dinja in a way biex inkunu sustainable rridu mmorru lura għal dak it-tip ta' modell ma li llum il-ġurnata naħseb impossibbli. Naħseb mingħajr se jena di kontra kompletament dal se ngħid issa. Imma naħseb mingħajr intervent tal-istat, l-istat jisfurzak li trid tagħmel xi ħaġa li pereżempju jinnaf jitfalek tariffi eżorbitanti jekk tali pezza drab jinnaf tgħaddi ċertu ammont ta' kilometri, tiġi trasportata ċertu ammont ta' kilometri, mela mbagħad tiġi mhux vijabbli naħa l-oħra allura jinħoloq. Jien ukoll ngħid għall-packaging, jien nixtieq li ma naħlux daqshekk packaging jew imma again l-industrija li naħdmu fiha aħna għal ħares m'għandix basket il-klijenta li tiġi fil-ħanut u norreppja kif suppostu fil-kaxxa u bit-tissue paper għax in-nies kun mistennija speċi. Eżatt, kun mistennija, so vera diffiċli biex to break that chain. Għax inti speċa teżisti kultura u b'xi mod speċa l-għan huwa li l-kultura tinbidel. Hemm speċa żewġ għodot li forsi qed jista' jaħsbu l-għada hija dik li għadna speċa u li naħseb li ħajsir ċertu ammont ta' infurzar dwar l kont nitkellem il-Lucilla pereżempju. Li bdiet tispjegali speċa ċertu pożizzjonijiet li ħajtlu sa mill-Unjoni Ewropea f'relazzjoni ma' dak li rigwarda l-ESG u affarijiet ta' dak il-shortage, ġifieri naħseb dawn l-impożizzjonijiet eżatt ma nafx huma, imma possibilment ħajimpattaw biex ta' jisfurzaw l-azzjendi tagħna li jkunu iktar sostenibbli u perswas mhux l-azzjenda l-azzjendi tagħhom biss ma nsib ħafna industrija. Mbagħad hemm il-kultura u hemm il-kultura li speċ ta' li persuna tippretendi li jisma' tiegħek basket bit-tissue paper bit-żigarella dawn l-affarijiet kollha. Naħseb li l-kultura tista' tinbidel u tu li jista' jiġri bħalma kien ġara kien hemm xi punt mela fil-bidu ta' 2000 fejn waħda basket tal-plastik ma kienx għadu b'xejn jew basket bil-widnej titħallas għalih. Allura speċa n-nies saru ħafna iktar konxi, pereżempju jiena l-mara tiegħi mill-ħamrun u għandha daw l-idejat ta' kif fejn tista' salva penissalva. Għandha wardrobe sieħ ta' basktijiet ta' drab għandna isu l-bniedem jadatta ruħu la darba jkun hemm ċertu influenzi, ċertu impożizzjonijiet. Biex tkun jew il-mentalità tinbidel li tajt isma' fil-verità iktar faqa tipo issir tipo bħal Balenciaga li bellawlek li mituk ċugaman jgħadu lek dal-aqwa dublet speċna. Li speċa l-kultura trend imbidel għal internet
basket ta' shopping bis-seta kemm intix faqa, bro, you know? Sar along those lines. Rrit ikun hemm tibdila enormi fil-mentalità tal-affarijiet u ta' kif nixtru u ta' kif nipretendu li nirriċivu l-affarijiet. Għakem nasib ukoll hemm dal-element, din kultant inħoss, pereżempju tkun miexi lejn taslima, tħoss li qisu hemm naqa' ta' status symbol ta' l-imbasktijiet. ċertu nisa jkunu qed iġorru jħallu l-iktar wieħed expel Zvarovski ma nafx. Fuq in-naħa ta' barra biex inti tara li spiex ta' Dik parti meta tixtri u meta nixtru l-ħwejjeġ u għalfejn kif konna d-nejlu għalfejn joġobna ċertu ditti. Għaxija parti minn status u koll, like, jien nixtri jekk għanuri li jien parti minn dak il-klan. dak il-klab ta' nies parti minn dik il-komunità u spiex ta' mela, il-mistoqsija li missija relatata ma nafx kemm xalfejn wieġbu għax inħoss li iżna bejwed ieħor u ġibnija kollha ħanistaqsija. What are the thoughts about embedded carbon in transport when you have materials coming from different sources and shipping from afar? Naħseb li speċa tweġiba kienet implikata f'ħafna mill-affarijiet li għadna. Ma nafx hemm xi ħaġa li tixtieq iżid. Le, ħana eżatt, fejn nistgħu nippruvaw ukoll bħala meta nagħmlu shipping qabel kienu jibgħatu kull flok ġew basket tal-plastik separati, jnidilhom issa pakjawhom 10 fejn tista' li biex naħlu inqas plastik. Naħdaħħom u jien irriċivi inqas plastik għandi. Again, tipprova fejn tista' ma qatt hemm ħafna li jrid isir, naqbel kompletament. U l-bniedem istra sama jmiss il-qiegħ ma tipperswadinix biex inbidlu r-rotta. Irdu vera f'daqqa waħda Lalla Madonna, qed jaqbad xari ostja dal-global warming. Okay, sar m'għandekx l-istess problema li għandi. Lusil Kakija, signorina temmek, hija veru ta' kontrast li l-kreazzjonijiet huma koloriti immens, però kważi dejjem narawkom libsin iswed. Is it a designer thing? Forsi it is, ma nafx. Jien inħossni komdu bl-iswed li żmien twil, u naħseb iktar bħala għażla li għax xi ħaġa komda. Għax ma tantx indum nilbes fil-ħodu, wherever I go. Naf li dawk joġbuni u għalija dejjem jidru tajbin. So just a black t-shirt and the black pants, għalija it's fine. Xikultant għandi affarijiet u garderoba wkoll, koloriti, ma in ġenerali minħossni again, naħdmu ħafna bil-koluri, disinji, u anke meta mmur ix-xogħol u l-ħanut. Jisni nħoss li meta nilbes iswed iktar nifittja fl-ambjent u l-ħwejjeġ jispikkaw iżjed naħseb. Hija konsiderazzjoni li tagħmel hekk? Issa ġiet weħeda naħseb. Kien hemm żmien f'ħajti fejn kont niftakar fejn qatt ma kont nilbes iswed. Mbagħad jisni l-iswed ġi kulur jew not a color favorit. Naħseb għazla u koll, tant naħsbu fuq ħwejjeġ u kif ħat għamil dik u dik u tqabbel dik u l-oħra. So, consciously naħseb fħajti, ma liġ dak naħseb dak il-ħessilla kif ħan qabbel dak u black and white u dejjem jaqbel kollox. Naħseb din hija deċiżjoni li hija komuni ħafna pereżempju Silicon Valley. Ma nafx intix familjari, per esempio Zuckerberg ma nafx għadu xiamela, jilbes biss t-shirt abjad, t-shirt abjad u jeans, per esempio, mbagħad kien hemm Elon li jilbes dejjem flokk iswed u jeans. Biex għax il-ħsieb kien li inti fil-ġurnata għandek ċertu ammont ta' bandwidth biex tieħu ċertu allura korrelarja ma' dak ċertu ammont ta' deċiżjonijiet u biex innaqsu mid-deċiżjonijiet li għandhom bżonn jieħdu għandhom gwarda robba li hija interament l-istess. Jistini l-istess li naħseb il-raġuni tiegħi għax like fil-għodu ma rridx noqgħod naħseb żmien twil għax kif ħa naqbel dak jew mal-oħra, so għandi kollox hemm u kollox jaqbel ma kollox. Nista' nimmaġna li b'dak l-operat.
Li komplikata men, stjajnti, għax għandek il-parti tal-operat li hija linjari strutturata, li hija li għandek ħafna responsabiltajiet ta' ħafna nies, biex għandek tuża ċertu tip ta' ħsieb. U mbagħad fl-istess ħin trid tapplika ruħek biex ukoll tkun kreattiv. U l-proċess kreattiv mhuwiex linjari. U speċjal naħseb ma nafx kif tinteraġixxi ma' daw iż-żewġ realtajiet. Issiba faċli mal-ġurnata pereżempju taqleb minn filli ħsieb artistku għal ħsieb operazzjonali. Mhux dejjem. Ġukitant veri nitfa' moħħi hemm u ngħid ħanaħdem fuq collection, ħanaħdem fuq xi ħaġa nikkreaw xi ħaġa ġdida. U iktar ovvjament ma kibret il-kumpanija, iktar kiber ix-xogħol ta' struttura kif tgħid inti, l-affarijiet li jridu jsiru, l-affarijiet tittamel, titċekkihom, so mhux ħaġa faċli. Għax il-creativity jrid il-ħin, xi kultant trid ikollok ħin fejn ma jkun qed tagħmel xejn u moħħok jibqa' li jibqa' jaħseb f'mod relax u f'mod li jkun miftuħ mhux like closed in b'ħafna ħsibijiet u so le mhux dejjem faċli. Mhux faċli xejn. Mela, ismani, Ron, dik kienet l-aħħar mistoqsija li kellhom għalik il-patroni tagħna, nittama li ħadd gost. Iva. Kienet anka vera għalija kienet vera konverzazzjoni interessanti. Kelli ħafna l-kurżità ta' per eżempju li inti artistu fl-istess ħin imprenditur, anka ovvjament il-fat li ġejt l minn xtutna kif proċessajt speċa tal-moment transitorju anka fl-istorja tagħna. U biografiji ta' nies li jekk li morru fuq daw tip ta' avventuri li mhumiex normali u ma xaġa li interessawni immens. Konna għajek anzjusa ovvjament fid-dinja tiegħek speċa mhuwiex is-suġġett tiegħi, però vera ħadd gost nistaqsi u niskopri. Tajjeb, anke jien ħadd gost. Kont nara anzjuż ukoll naħseb għax dejjem qabel l-intervista tibda kif ħadd toħroġ, imma għalija kienet interessanti immens ukoll u jien ħafna drabi interviews ikunu kważi dejjem l-istess questions repetuti u naħseb hawnhekk darba kienet ħafna esploratorja ħafna. Għax il-fatt li jiena tħalt għalija speċ ta' novizz fiha ta' xagħat li ma assolutament ma jafx ma għandu interess. Naħseb li ħarġu ħafna riflessjonijiet interessanti. Tajjeb. X'ingħidlek wen, grazzi ħafna tal-li ġejtaw. Grazzi lilek. Jalla nerġgħu niltaqgħu. Meta trid, nerġa' niġi. Mela, dak kien Ron Borch. Minnaħta parti mid-duo sartoriali Charles and Ron. Dak kollox minnaħta l-podcast għal din il-ġimgħa. Narawkom id-dieħla. Lejli tajb, grazzi. Mela, tlaqna?